Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi tal-li rġajtu għedin għal del-podcast tal-lum. Nibda billi nsemmi l-sponsors tagħna, 302 Motors li sibuhom Victory Street Ħarqormi, għandhom karozzi vera sewwa u jekk ikolkom bżonn turna waħda minn barra jġibulkom l-aqwa. Kif ukoll classics bħalissa għandhom Capri l-ġmil tiegħu blu u pratikament nista' l-ostjaw jaqdukom mill-aħjar. il-patrickprince.com għal kull tip ta' printers, filaments u aċċessorji għal printers, kif ukoll tistgħu turnaw xi merchandise bħal flokkijiet, t-shirts, brieret, keychains minn kollox. U illum l-sponsor tagħna Tashmoon Caterers li oġobhom jiġibulna l-muffins illum. Għandhom muffins del-muffin tal-karamell tal-ostja ħafna minn iħobb il-karamell. U naddu għal-podcast tal-lum ma' Kevin. Kif kienet il-pasta kif? Tal-ostju? Tajba. Mela, Kevin il-lum. M'għandix biċċa pasta mwaħla, m'għandix waħla. Mela, l-apokalissi kif? Nitkellmu fuq l-apokalissi l-lum. Mela, qabel ma nitkellmu fuq l-apokalissi, nixtieq, għax ovvjament il-ktib tal-apokalissi tant huwa kumpless u tqil ħafna għall-udjenza sewwa. Naħseb ikun tajjeb illi nagħtu daqsxejn ta' interpretazzjoni, niftħu daqsxejn fid-dettall u mhux neċessarjament neħlu fuq l-Apokalissi. Il għaliex ovvjament inti għandek il-Bibja biex tifhem il-messaġġ biex tifhem il-messaġġ primarju sewwa, l-unika messaġġ li hemm. Inti tittaqra l-Bibja, tkun familjari mal-Bibja, mill-bidu sal-aħħar fl-interità u fit-totalità tagħha. Ma tistax taqra ktieb wieħed u tajt okej, fimt dan il-ktieb, qas jekk taqra il-Ġenesi biss. Ma tistax tajt li fimt il-Ġenesi, għax il-Ġenesi hemm ħafna loose ends illi jissibhom mal-miġja tal-Bibja. U hemm żewġ verżjonijiet fl-istess post tal-Ġenesi. Eżatt, għandek l-ewwel tirreferi għall-ewwel kapitlu, t-tieni kapitlu u t-tielet kapitlu. U x'hekk. Eżatt, differenti, ma jaqblux ma' xulxin isa. Mhix ma jaqblux. L-istorja twistit mod ieħor. Eżatt. Għandek fit-tieni kapitlu qiegħed jispjegalek ma jsemmilekx il-kreazzjoni ħanajdu hekk tal-uman kif noħduha mis-sens kelma b'kelma, dik mhux il-kreazzjoni tal-uman. Sewwa issa nagħti daqsxejn ta' interpretazzjoni wkoll fuq il-kreazzjoni x'differenza bejn il-kreazzjoni tal-materjal u kif imbagħad l-enerġija spiritwali issipruha fil-kreazzjoni. Inti tħadd fiha wara li tħaddidna l-ewwel darba fil-podcast ta' qabel. Veru kont semmejta? Għax allegorika l-Bibja. Iva, u ħafna. Wasal tal-konklużjoni kif naħseb jiena ta' l-Apokalissi kif nifhemha jiena samma nħallu għall-aħħar. All right, għandek interpretazzjoni inti wkoll. Tajjeb, all right. Mela, ħan nistaqsik domanda jiena jekk ma importax. Inti l-opinjoni personali tiegħek. Il-kelma Apokalissi x'tirrappreżenta jew x'qed tajt? Fil-ktieb jgħidlek li jiġu ħafna diżastri u affarijiet oħra u hekk, imma fil-verità jekk toqgħod taħseb fuq għal-ħaġa hija li isma' dil-ħajja hija prezzjuża bżalija tiswa daqs iktar minn 10 miljun euro bil-Malti u il-mewt hija l-Apokalissi. Mela, inqad daqsxejn mis-simbolu inti.
Sewwa, mela ejja biex ma nagħtux il-konklużjoni issa. Għax inkella nidħol iktar fid-dettal fiha. Jekk tista' tidħol. Le, ma ejja nkomplu ħalli għax inkella nagħmlu l-elding, nistgħu nagħlqu l-podcast. Mela, ara, aħna ma nistgħux naqbdu u ngħidu l-konklużjoni tal-film qabel ma jibda l-film. Tajjeb, mela ħajnibdew pass pass. Nixtieq nagħmel daqsxejn ta' preżentazzjoni tiegħi nnifsi kif wasalt għal min ma jafnix. Sewwa, jiena biex ma jgħidx da x'inhu jgħid qas idejja m'għandu, sewwa nixtieq nagħmel daqsxejn ta' preżentazzjoni fuq dan il-podcast din ir-raba darba x'hekk li ġejt jiena li ġejt mistieden. Issa. Ħamsa bl-event. Ħamsa bl-event, iva. Ġejt rajtu. Issa, mela jiena l-ewwel darba li it-tepjajt, li bdejt nittepja mhux qas nista' ngħid f'affarijiet okkultistiċi. Ejja ngħidu fil-qari tal-Bibja. Kien fl-2004, jiġifieri 20 sena ilu. Ili nikteb, ili awtur 25 sena, xi 1998-1999, bdejta ta' żgħira ħafna jiena, u li kien mexxien lejn il-qari tal-Bibja kien il-film ta' The Passion of the Christ. Mela dak kien ħareġ ukoll fl-2004. U da kont staqsejt il-sħabi. Għattilhom isma' immorru naraw dak il-film The Passion of the Christ, jiena l-ewwel nett appassjonat fuq l-istorja u fejn tidħol l-istorja mhux neċessarjament storja accurate jekk irid nistudja l-istorja nistudja jiena. Sewwa mhux ħanqod nara film. Però fejn ikun hemm elementi storiċi reliġjużi jogħġbuni jiena. U staqsejthom hekk jiġu xmija jaraw qalu li leta ma kienux interessati. Insomma wara ftemt magħhom biex nintaqgħu l-Ħavana u jiena mort naraw waħdi dan il-film. U dal-film ix-xokjani naf għall-passjoni ta' Ġesu, però il-mod kif qiegħda interpretata fil-film waħxitni. Missitni l-kor ta' qalbi u minn hemmhekk bdejt jiena, però dak il-lejl mbagħad meta mort niltaqa' ma' sħabi l-Ħavana, ħriġt ovvjament mis-sinema u qisni ħriġt misħun għal kiesa ħadd xokk. L-ewwel nattadni bil-film ġo moħħi. U ħriġt ġo l-ġungla ta' Paċeville. Issa nafu xi jkun hemm Paċeville. U qisni r-realtà li ntqajt magħha qisni ħassejtni għalien. Tant ħassejtni jumli wara dak il-film. Misni minn aspett li qatt ma stennejtu. Jiena normalment meta kont nitla' Paċeville, kont nagħmel da sa xi sagħtej rieqed ta' wara nofsinhar, kont inqum b'xi hangover kbira. Sewwa. Però dak il-lejl kol ma ħadd kont Heineken u bqajt inpejjeb għax dak iż-żmien kont inpejjeb ukoll. Però la kont qolt xi d-disa ta' filgħodu jew id-disa u nofs. Bqajt bil-ħsieb, irqad bil-ħsieb u qom bil-ħsieb tal-film. U naf li kellna fil-librerija tad-dar kellna il-Bibja aħna u mort qatt m'għanden jgħid ruħi niftħu jien il-Bibja. U ħadtu fil-kamra tiegħi u qatt naqra u bdejt naqra. Bdejt ovvjament mill-introduzzjoni u bdejt naqra u ma nafx kemm domt naqra, ġifieri dik il-ġurnata għajjejt tkissir tagħmel ċiklezzijat naqra l-Bibja sewwa. Ħadd pjaċir faqqa li moħħi fl-istess jien għax ma kellix idea ta' x'inhi din il-Bibja, kont nistudja l-istorja militari medjevali u klassika, però mill-aspettattiva biblika qatt ma kont ħalt. Aw għamilt xhur twal naqra l-Bibja u nista' ngħidlek illi rajt 80% tal-Bibja jiena kien hemm kotba illi qbisthom għax fil-Bibja ħafna repetizzjonijiet. Sewwa eżempju jekk tidħol fil-Pentatewku, id-Deuteronomju huwa ir-repetizzjoni kollha mill-Esodu sal-Levitiku. Repetizzjoni sħiħa. Qed tifhem ġifieri inti kif wasalt id-Deuteronomju tarġa' taqra li diġà qrajt. ċertu affarijiet jekk ma jkunx hemm xi ħadd jispjegalek isma' din hekk u hekk ma jibdewx jagħmlu sens ġo moħħhom. Eżatt, ovvjament. Dik ħanna sal għaliha. U insomma jiena isu bażikament rajt 80% tal-Bibja. Mill-esperjenza ta' għandi ta' awtur jiena, ovvjament inti meta tibda tanalizza tieħu noti sewwa, tieħu rimarki biex imbagħad daqisek għal mod tal-kelma l-ewwel ġibt ir-ramel biex tpoġġi l-madum sewwa. Imbagħad tittarblu r-ramel biex toħroġ riżultat tajb, ma tistax tpoġġi l-madum bir-ramel li ġieblek ta' trak mill-barriera. Eżatt, tissepara bħal tqiegħed tissepara il-fin
mill-oħxon. U l-istudjuż hekk irid jagħmel, irid jar l-ewwel jenalizza, l-ewwel jaqra. Jieħu noti u mbagħad jarbel u jipproċessa. Issa, jiena meta bdejt nanalizza il-Bibja, meta bdejt nidħol fil-fond fil-layers tal-Bibja, inħolquli ċertu emozzjonijiet, mibeda kbira lejn ir-reliġjon. Għaliex ma pretendejx li sansib dik il-kefrija, dik il-moħqrija ġol-Bibja. Sewa, hemm ħafna affarijiet illi inti il-bniedem li jaqrom għall-ewwel darba u ma jkunx mitħla tal-Bibja se jintaqa' ma' affarijiet illi tibda tgħid ma' din hija l-kelma tal-Alla. Meta Alla qed jgħidlek eqret, oqtol, bin-nisa, bit-tfal, b'kollox. Dak ġara li l-istess ukoll. Li mbagħad nerġajt bat issa dal-aħħar minn tkellimt ma' Riki u miegħek, tipo bil-mod allegoriku, ġifieri, għaxin kont ngħid imma da Alla kif nubbajist lej grupp u lej li ħolle, allura kif allura meta qallhom ta' Sodoma u Gomorra qallhom minnu ta' rida tajba joħroġ minn ġol post. U l-oħrajn baqgħu hemm allura. Eżatt. Ġifieri inti kif qed tgħid inti da jinfrixlek moħħok dal-ktieb din il-kollezzjoni ta' kotba. Però iftaqba tgħid jiena għalkemm kien hemm dik xi ħaġa ġo fija moħħi bida jgħid li jieqaf, għax da ħajjifqalek moħħok dal-ktieb jieqaf. Kien hemm xi ħaġa oħra ġo fija li bdiet għal xi mod li ma stajtx nifhem, żammitni biex inkompli naqra l-Bibja, biex inkompli fuq dan l-istudju. Mela jiena kont diġà xettiku qabel ma missejt il-Bibja, sewwa, però mbagħad inħolqot li dik l-emozzjoni tal-animostija, tal-mibeda lejn ir-reliġjoni. Illa li xumbat hemmhekk qisni jiena stabilixxejt illi dawn qegħdin ħanuża din il-kelma qed jikdbu mhux qed jgħidu l-verità għax huma qed jinterpretaw il-Bibja minn l-aspett romantiku reliġjuż. U l-fidil tal-fidi qiegħed jaqaf dik in-nasba. Però issa din l-evoluzzjoni tiegħek nirrakkonta hawnhekk sewwa. Issa wara dik l-evoluzzjoni mela minn xettiku u mbagħad wasalt fit-Testament il-ġdid. Meta tħalt naqra l-Testament il-ġdid, isni tħalt ġo Film ġdid. renju ieħor. Filli massakri u Alla jordna l-massakri ta' din il-ċiviltà, ta' dik il-ċiviltà. Dik ħaġa oħra dik irid nitkellimha dik ta' alieni u UFOs. Issa, meta tħalt fit-Testament il-ġdid, sibt ruħi f'post litteralment differenti u sirt nemmen. Mela filli xettiku u rrabjat daqqa waħda sirt nemmen int qajt ma' Ġesu u kif qed ngħidlek kien żmien fejn jiena bida jmexxini lejn prattiċi spiritwali mingħajr ma naf. Sirt veru seren, sirt ir-rabja tiegħi tista' tgħid li inħalqitli bil-qari tal-Bibja it-taffit kollha għax bdejt naqra l-Vanġeli. Bdejt naqra xemm miktub fl-Evanġeli. Sewa, issa din il-podcast imżewqa b'kollox. Mela għalissa wasalna f'din il-fażi, issa ħankompli nespandi biex naslu għal punt ta' dan il-podcast, l-Apokalissi. Sirt veru seren, bdejt inħares lejn il-ħajja u lejn id-dinja u jiena nista' ngħid li l-filosofija skoprejta minn hemmhekk. Għax il-filosofija tfisser inti tosserva. Meta tosserva l-ħajja, mhux għal-mod tal-kelma jinnaf mort il-baħar jew mort piknik jew mort barbecue, inti għastaf li qiegħed hemm. Il-ħin kollu tlablab treddent pejjeb tixrob, imma aware fejn qiegħed int għal xiex qiegħed hawn. Xemm madwarek il-pjanura, x-xenarju, il-baħar, dawk tkun aware tagħhom. M'intix aware tal-preżenza tagħhom inti moħħok biss. Fliet jgħidlek moħħok. Allura meta tkun osservatur, inti tibda tipprattika x-xjenza tal-filosofija. Inti tibda tosserva ħafna iżjed milli normalment tosserva. Il-paċi interna tiegħek tiftaħlek moħħok, tippaċifikalek l-emozzjonijiet tiegħek u l-ħsibijiet tiegħek u ġibek iżjed.
attent biex ngħidu hekk, attent, toqgħod iżjed attent, toqgħod iżjed ġibek sharp. Fimt? Biex mitluf fid-dinja esterna tibda taħdem iżjed mod intern ġo fik. Però innotajt ħaġa meta u jibatlek xi affarijiet li jisma' mhux sejjer tajjeb irranġa. Mbagħad sakemm jgħidlek bum. Ġifieri ma toqgħodx sharp kif qed tgħid inti. U aware. Tkun qed tiddivja mill-affarijiet li suppost qed tagħmel. Ħaj samrek x'imkien. Il-ħaġa li ħafna min nies jagħmlu kif dejna nitkellmu qabel din hija tiġri kulħadd, ġrat lili wkoll, ġifieri tista' tiġri kulħadd. Persuna biex joħroġ fid-dawl irid bil-fors jgħaddi mid-dlam l-ewwel. Bil-fors. Għalhekk għandek il-power l-opposites fil-ħajja, hemm fuq u hemm isfel, il-kiesa ħusħun, qed tifhem il-ħażin u t-tajjeb. Issa aħna fil-ħajja tagħna il-ħajja tant interessanti. Imma ma nagħmluhiex interessanti għax aħna naħsbu li l-interess jew inkella it-tajjeb jew il-pjaċir ta' din il-ħajja huma affarijiet teknoloġiċi huma affarijiet folots. Jiena bilanċ biex ikolli dar fil-kampanja tgħid li skemm inti l-aref, mhux kulħadd jixtieq kollu dar fil-kampanja. Però din minn dejjem kienet hemm jiena għalija mhux għax issa aħna art limitata u Malta u tmur fejn tmur ħassib miljun ruħ ma tistax tmur naqa' fil-paċi minn dejjem kont inħobba n-natura jiena. Dik il-ħaġa li ninqata' miċ-ċiviltà jittina ħafna tibboostja lill-batteries tiegħi u l-enerġija ta' moħħi u ta' qalbi. U mbagħad ħanfittex għajn iċ-ċiviltà meta rrid jiena. Sewwa, però biex issa nibda norbot mela ħankompli għaddej bl-evoluzzjoni tiegħi. Wara li wasalt qisu l-estejt l-Evanġeli, sewwa ħanibda fl-atti tal-Apostli. Tellajt il-handbrake qed hi. Għax sirt nemmen. Qed hemm bżonn illi noqgħod iżjed attent għax ħanaqa' fin-nasba ta' twemmin. Tibda tirrealizza waħdek. Mhux għax naf ma kontx naf xejn dak iż-żmien jien għas kont daw l-affarijiet kienu ġodda lija, però l-intuition tiġi ġo fik issa kien tirċevejt xi ħaġa minn x'imkien u ma tafx. Il-bniedem hekk jaħdem, meta inti tibda iddawwar ix-xogħol ġo fik u tikkonċentra internament milli esternament tibda tqanqal lilek innifsek. Issir iżjed għaref. Mhux intelligenti, għaref. Għax aħna mhux qed naħdmu somma, aħna qegħdin nifmu l-ħajja, nosservaw il-ħajja. Sewwa, issa l-ħajja intelligenti. Però l-għarfien, mhux l-intelligenza, l-għarfien. Inti mhux moħħok tħaddem għall-intuition. L-intuition tiġi weħeda minn fejn. Issa ngħidlek minn fejn ukoll il-qudiem. Meta inti tibda tqalleb fil-librerija kosmika ġewwa fik. Mhux tab xejn l-ermetiċi jużaw dik il-frażi antikissa ma fejn jgħidulek as above, so below, as within, so without. Sewwa aħna il-mikrokosmu u l-infinità hija il-makrokozmu. Illa lix aħna il-konxu tagħna huwa vast infinit, mhux vast, anzi infinit daqs l-infinità. Inti meta tibda tagħmel il-meditazzjoni, sewwa, hemm ħafna x'tista' tagħmel meta tidħol f'maġija bajda, kif maġija sewda, però maġija bajda nitkellem. Għax il-maġija bajda hija l-oppost tal-maġija sewda. Inti meta tibda tittepja f'dawn ir-rejami mistiċi, awtomatikament se tissaħħa sebda tiskopri affarijiet illi normalment jekk sa tiffoka iżjed fuq l-estern tiegħek milli fuq l-intern ma jiġux. Għalhekk hawn ħafna nies xettiċi. Ġraw li affarijiet strambi tal-aħħar li. Għax qed tiffoka fuq hekk innifsek. Jekk inti għandek dar u titlestija minn ġewwa però qatt ma taħdem fuq ġewwa dejjem taħdem fuq barra, ġewwa qatt miset tlestih. Ma inti tittaħdem fuq ġewwa. U meta ngħidlek taħdem fuq ġewwa, iġġifieri. Tnaqqas iżjed il-ħsibijiet tiegħek mhux fis-sens taqtaħħom, timmodera,
jekk eżempju għal mod tal-kelma inti jinnaf, għandek pjaċiri f'affarijiet illi bil-fors tuża teknoloġija. Sewwa, tħobb tilab inti il-PlayStation għal mod dik qed taljanak il-ħin kollu. Jekk inti tħobb tara għal mod tal-kelma dokumentari, okej, qed tara xi ħaġa interessanti. Però inti qiegħed bil-qiegħda ġismek ma qed jagħmel xejn mitluq minn x'qed taħdem, inti qed titma' lil moħħok b'affarijiet illi xorta għandi il-mistoqsijiet għalihom, imma veru daw li l-infanti jagħmlu hekk, mhux hekk qed jgħidha, mhux se nemmen li jgħid kollox id-dokumentarju sewwa, però inti qed titma' mingħajr ma tistaqsi dak li qed jisimgħu widnejk. Mela inti biex issir taf, għala il-bib għas-sistema, ħansejħilha hekk biex niġbor kollox f'ħaġa waħda. U mur fin-natura. Mur fin-natura u qatta il-ħin waħdek għal-kwiet. Għal-kwiet. Tajt li da x'għandu x'jaqsam mal-apokalissi. Importanti kienet din li ngħidha illa lix l-affarijiet li jedna issa se nsibuhom iżjed il-qudiem. Nistan zid punt. Zid, mela, zid kemm trid. Eżempju, dal-aħħar nkun qed nitkellem man-nies fuq il-mewt u hekk. U notajt eżempju li daw in-nies qatt ma jkunu esperjenzaw xi ħaġa li mietet qudiemhom jew jien naf li raw xi ħaġa mejta jekk ta' spiss. Fimt allura jisom awtomatikament jibdew jibżgħu imutu dan nies. Għax inti meta tkun fin-natura ħassib ħafna annimali mejtina safar u affarijiet oħra u hekk. U qabel eżempju jien kont narahom joqtlu fenek u hekk u jew xi serdu u dan meta kont żgħir jiġifieri jien li qatt ma ffettwatni l-ħaġa li nibżammut. Allora dal-aħħar bdejt naħseb daw l-affarijiet inqataw min għadu joqtol fenek id-dar. Tixxieħ lest maqtul lest, min għadu joqtol serdu id-dar. Tixxieħ lest imnittef u mejjet, jiġifieri daw mhux qed jesperjenzaw il-mewt bħalma kien nesperjenzaw qabel. Fimt qabel anki pereżempju kont tara xi kelb mejjed jaħarqu hemm u jħallu hemmhekk qabel. Tipo kienet xi ħaġa normali. Ma inti eżempju meta tgħid ma taffettwakx. Ma taffettwakx għax ġifieri ġiet xi ħaġa hekk normali. Naf li ħammut, naf li. Le, fis-sens imma jiena noħodha minn aspett ieħor din tal-mewt. Nibża l-immut. Ovvjament, mhix nibża l-immut, nibża li ħatħalli l-istaffarijiet żbieħ il-memorja tiegħek issa naslu għaliha wkoll dik. Mhux il-memorja nibża li ma mhux qabel dawk in-nies li nħobb. Dika ovvja. Naf li egoista, ħaġa. Ekku infatti. Però mhix essaċ egoista, illa għaliex inti għandek l-imħabba tiegħek lejn dawn in-nies illi ma tixtieqx tarhom jitilqu qablek. Eżatt. Qed tifhem jiena nifhimha dik. I don't have fear of death in a way. All right, ma nafx hemm wara hekk, nista' nassumi jew nispekula jew għandi tikka ta' idea minn naqra informazzjoni li tawni minn barra, imma u dal-aħħar skoprejt professur tal-ostja ġifieri li mill-mod ta' kif beda jitkellem jisni ħadd iktar affarijiet minn dak li qalli ta' barra u dal-professur jisni qed naqgħodhom flimkien li aħna letteralment qegħdin ngħixu ġo simulation u aħna live stream. Fimt? Ġifri, ir-ruħ u l-kuxjenza tagħna hija feed minn x'imkien. Allura tipo jisni I come with terms li mmut mhux ħatkun daqshekk naħseb ħarxa li. Jiena inħares lejha l-mewt. Xorta minn aspett ta' persuna li jiena għandi kilba biex inkun naf x'hemm. Issa mill-astral projection jiena għandi idea sewwa. Però xorta għandi dak in-nuqqas għax jiena meta nipprattika l-astral projection m'iniex mejjed. Għadni ħaj. Issa il-kunċett tal-mejtin fil-verità il-mewt ma jeżistix. Ħadd ma jmut. Ħadd ma jmut. That is just a concept. U Mirko jgħidli mur bil f'sorma. Ħadd ma jmut. Ħadd u xejn ma jmut. U il-messaġġ primarju tal-Apokalissi huwa dak.
Sewa, pero issa ħnispjega iżjed fid-dettall. Ħanibdew fuq il-Bibja mela. Ħaniqaf dik l-ispjegazzjoni tal-evoluzzjoni minn xi għaddejt jiena u għal xiex wasal dawn l-affarijiet. Sewa. Mela, il-ktib tal-Ġenesi. Il-ktib tal-Ġenesi. Għandek ħolqot, il-ktib tal-Ġenesi ħoloq speċjalment il-parti tal-Eden, sewa, ħolqot diviżjoni fl-umanità fejn tidħol il-Kristjanità. Għandek il-Kristjani u l-Antikristjani. Għandek il-Kristjani qed jgħidu illi Luċifru huwa ħażin. U mbagħad għandek l-Antikristjani qed jgħidu li Alla hu l-ħażin, mhux mela daw qed jgħidu li l-Alla tal-ieħor ħażin u dan qed jgħid li l-Alla tal-ieħor ħażin. It-tnejn huma għandhom żball. Ħanajdlek mhux għax jiena xi għaref. Mela, inti meta taqra l-ktib tal-Ġenesi u tibqa' sejjer u tasal fl-aħħar se tinduna bl-iżball papali li dawn it-tnejn qed jagħmlu. Tajjeb? Mela jekk Alla ħażin nistgħu nneħħuh mill-equation da, boom la ħażin, mela xorta tiffunzjona din il-biċċa xogħol ta' Adam u Eva, li ma tiffunzjonax, bil-forsa għandna bżonnu, ejja ngħidu li Luċifru ħażin, jekk inneħħu Luċifru min-nofs, mhux se tiffunzjona, jekk se nneħħu Adam u Eva min-nofs, mhux se tiffunzjona qas, jekk se nneħħu s-siġar min-nofs, dawn kollha importanti m'hemm xejn ħażin, kollox tajjeb u importanti. Il-messaġġ huwa dan. Mela, inti għandek is-serb sewwa u mbagħad għandek dik l-enerġija, dak kollu simboliżmu xejn minnu ma jeżista, ma jeżista da qatt, dawn mhux mela li nixtieq ngħid ukoll illi kull avveniment illi hemm fil-Bibja mill-bidu sal-aħħar kollha huma narrattivi simboliċi. Sewwa, m'hemmx ġrajiet storiċi, m'hemm xejn li hu storja li huwa avveniment illi tista' tgħid isma' sibna hekk, ivverifikajna dal-avveniment. Le, tgħid li allura Ġerusalem ma teżistix? Ġerusalem teżisti. Iva, żgur li teżisti. Il-karattru prinċipali ma jeżistix. Aħna jekk naqbdu nanalizzaw il-Bibja, se ssib currencies, flus, drakma, bliet storiċi, Drogi. karattri storiċi, Drogi. avvenimenti storiċi, kollox sa ssib storiku. Ir-ritwali kif bidrogi. Kollox storiku, affarijiet li fil-ħajja jintużaw ta' kuljum. Sewwa, għandek korrespondenzi bejn vassal king u imperatur, kollox għandek attakki militari, l-politika, ekonomija, kollox għandek mart, viruses, kollox għandek, elxiex l-awturi sakri jużaw l-element storiku biex imbagħad ġo fih jaħbu Messaġġ. il-messaġġ. U inti minn għalik illi din l-istorja kollha kemm hija storja veru, storja storika. Inti jekk noqogħdu ngħidu li dawn huma stejjer storiċi, mela allura jien naf meta Joshua l-matta l-kelma irċieva l-ordni minant l-anġlu għallu aqbad il-poplu Iżraelit meta daħlu ġo Ġeriko għallu għejdulhom iduru 7 darbit mal-belt ma 7 darba doqqu trombetti u l-ħajt jikrolla. Jaqa, swar jaqa. Kif tista' tiġri di? Dik storja storika? Le. Ma tistax issir. Pragmatikament ma tistax issir. Le, mhux hekk. Ma tistax issir. Sewwa, hemm ħafna stejjer fil-Bibja li tant huma strambi kif tista' tassoċjahom mal-istorja. Kif jista' storiku jew l-arkeoloġija tgħidlek iwa ta' għandna evidenza illi Mosè veru feraq il-baħar. Kif jista' jkun feraq il-baħar da? Dawn kollha simboli. Il-qamar imma kien jgħid viċin id-dinja. Dawn kollha jekk se nippruvaw insibu Spjegazzjonijiet kollox issib men. Issib, kollox ħassib, jiena sibt ħafna u pubblikati. L-istudju tiegħi kollu qiegħed ippubblikat. Sewwa, però jiena dejjem meta nippubblika xi teorija dejjem ovvjament bl-intenzjoni li l-qarrej ngħidlu isma' hemm l-interpretazzjoni hekk kif inhi jidħlu għaljenek, però l-aspett primarju huwa simboliku, dejjem simboliku. Dejjem bil-forsi s-simboloġija, jiena meta kont qabel niddiskuti ma' teoloġi, ma' assisin, meta kienu kolli l-intervisti kollha kienu jgħiduli, isma' Kevin, il-Bibja huwa ktib spiritwali.
Għax bil-fors tiddaħħal dawn l-elementi. Jekk ma jitħlux fiha, jiena kont imma da xejn madonnet jgħid. Mela għandek l-element politiku, l-element militari mhix kollha qegħdin hemm kif qed jgħidu li da spiritwali. Jekk alla għall-mosi għallu mur eqret lill-kananiti kollha. Idħol u tħallix persuna mġidma, eqridhom kollha għallu, sewwa. Kif spiritwali da ma jistax ikun? Jew inkella David it-tieni re tar-renju ta' fuq u tisfel qabad u bidaw ifittex biex ngħidu hekk il-Moabites sewwa n-nies li kienu jgħixu fit-Transjordan dawn u rridu jeqirduhom. Raffajin. Le ma Raffajin dawk l-ġganti fuq qed nitkellmu fuq l-ġganti. Irduhom ukoll. Iġġildulhom kemm fi żmien Mosea. Però inti jekk toqgħod tara dawn l-affarijiet din mhix spiritwalità għalija. Però qed jużaw elementi biex iqarquk. Biex inti ma tindunax. Issa li ġaraw mela għandek dak l-element tax xettiċi li qabdu l-bibja l-qawwa qalu da qed nitlef il-ħin hawn. Sewwa, u mbagħad għandek l-element liħor ir-romantiku reliġjuż li dawn qed jaqrawh daqs li kieku kienet xi novella se tifhimha. Qed taqra u qed tifhem kollox kelma b'kelma dak li hemm. Iktar jirromantisizzaw is-sofferenza nara. Kollox romantiċiżmu u dawn ma jistaqsux. Meta inti verbatim temmen dak li hemm miktub qed tagħmel żball kbir. Mela. Għajin disaqsejta xi ħadd ukoll reliġjuż qed ma x'inhi kif tifhimha inti temmen meta inti tgħidli jaxaqli x'jiena nemmen fil-Bibja, qed ma x'temmen eżatt. X'qed tifhem? Qed u jisu bidaqat idullimha, lew żgħat ngħidlek jien qed jiena nemmen li għada ħatitla x-xemx, l-lejla jaf ikun hemm il-qamar nemmen, qedlu li jaf jiena nemmen li se jara x-xogħol. Qas temmen taf. U nafu, eżatt. Allura kif jista' jkun ħatiħu verbatin li hemm miktub hemmhekk? Mhix hekk. Hija it-twemmin huwa thought form, frekwenza. Frekwenza illi inti għaddilek xi ħadd u aċċettajta ftaħtilha l-bib u aċċettajta di mingħajr ma investigajta, mingħajr ma tajta attenzjoni minn aspett biex inti tara x'elementi realistiċi fija di. Naqbad u nemmena il-reliġjuż jgħidlek imma Alla ma jistax kollox. Alla kollox jista' dik l-istorja ta' Balak meta l-ħmar qabad jitkellem u dar fuq Balak u qallu għax ixett it-tieni qallu. Jgħidlek imma Alla mhux kollox jista' da seta' daħal l-anġlu ġo fih u beda jitkellem. Dawn joħduhom literalment stejjer storiċi. Sewwa, issa dawn istejjer strambi din issibhom fil-Koran imqaddes ukoll. Ġifieri dawn it-tip ta' stejjer. Ir-reliġjużi Abramiċi kollha kemm huma l-istess ħaġa. Mela, issa inti qegħdin fil-ktieb tal-Ġenesi. Mela ħa nispjega xi ħaġa. Jiena l-ewwel simbolu illi rnexxieli niddeċifra mhux għax qed irrid niddeċifra, da intuizzjoni ġietni weħeda illa li kont qiegħed f'dik il-fażi li bdejt insemmilek. Mela l-ewwel kont xettiku. Mbagħad ġejt nemmen, u mbagħad ġejt fin-nofs. Xettiku, nemmen, għaqqat kollox f'daqqa. Sewwa, mela jiena la qed nirriġetta. U qed nemmen, x'qed nagħmel l-ewwel qed naċċettom biex nanalizzhom. Jien ma nistax għax ma nemmenx fija ngħidlek le mhix veru ta' wadda balem, hekk qed nitlef iċ-ċans l-opportunità biex jiena ninvestiga ħalli nara din fijiex xi sors ta' verità. Sewwa ma dak iċ-ċans qed nitilfu. Mela allura inti meta tkun fin-nofs l-għalem u laqas law għandek ħafna iżjed ċansis li tiskopri xi ħaġa. Sewwa, ovvjament iżid l-element spiritwali bil-fors tiżidu l-element spiritwali, sewwa, illa li inti l-intuition minn hemm tiġi. L-intuition mhijiex xi ħaġa tangibli, materjali li tista' tmissa. Tgħidli ma x'inhi l-intuizzjoni? Intuizzjoni hija frekwenza profonda bħal ħsieb isa qed tirrealizza. Qed timxi wara xi ħaġa, inti qed ikollok feeling qed tħoss xi ħaġa li hemmhekk hemm xi ħaġa dik intuizzjoni. Sewwa, eżempju bħal meta tibda tħoss xi ħaġa inti tgħid wara l-bieb hemm xi ħadd. Gut feeling. Gut feeling. Sewwa, dik intuizzjoni minn fejn ġejja? Mill-konxu etern. Sewwa tgħidli dal-konxu etern x'inhu?
Issa kif ħanaqbad nispjega lek ġinu. Il-konxu etern hija il-konnessjoni tal-bniedem sewa meta jibda jipprattika, meta jagħmel xogħol intern fih innifsu u jiftaħ lilu nnifsu għal daw l-enerġiji minflok jibqa' mwaħħal fit-teknoloġija u fis-sistema u fix-xogħol u jiġliet u sports u politika u reliġjon, dawk qabadhom itfaħħhom fil-ġemp u tibda tara kif tibda tinfetaħ moħħok jieħu r-ruħ. Għax inti assedjat, int spiċċajt skjaf ta' din is-sistema. Sewa, mela, l-ewwel simbolu li jiena ddeċifrajt u mhux għax ridt il għaliex ġieni hekk. Kont naf li ħawwaħ il-kelma ħawwaħ bil-Ħibru tfisser ħajja. Sewa, u assoċjajta ma' Eva mingħajr ma ridt hekk qisni bdejt nagħmel dik is-somiljanza ma' Eva. Fl-istess ħin qed orrajt, kont naf ukoll illi Adama tfisser materjal. Materjal, mela il-materjal x'jista' jkun jekk din hija l-kreazzjoni, mhux ġisem, il-ġisem tal-kreazzjoni, mela allura iż-żwieġ ta' Adam u Eva huwa ir-ruħ meta iż-żewġet il-ġisem meta inkarnat fil-ġisem, animat il-ġisem. Qed tillallu kemm tagħmel sens jiendi. Jiena li dik interpretazzjoni simbolika tal-ewwel koppja. Mhux litteralment veru, daw ma kienux jeżistu, daw din kopja ma kienx veru, hija rappreżentazzjoni ta' żwieġ bejn ir-ruħ u l-ġisem. Il għaliex ir-ruħ bil-fors irid janima lill-ġisem, il-ġisem mingħajr ir-ruħ ma jaħdimx. Sewwa, ir-ruħ u l-ġisem biss ma jaħdmux mingħajr l-ispirtu. Għalhekk tliet persuni falla wieħed, l-ispirtu, illi huwa l-konxu, il-konxu etern, ir-ruħ li hija l-ħajja u l-ġisem, il-vettura materjali. Sewwa, it-tlieta l-hum għandhom bżonn il-xulxin u wieħed ma jiffunzjonax mingħajr l-ieħor f'din il-fażi li għaddejjin minnha bħalissa li hija materjali, il-ħajja tredimensjonali. Sewwa, hemm ħafna iżjed minn hekk x'ngħid fuq il-ġenesi meta nitkellmu rigward il-kreazzjoni fil-ġnien tal-Eden. Issa, il-ġnien tal-Eden tgħidli x'inhu eżatt u fejn qiegħed dan? Huwa post ġeoloġiku? Huwa post, mhuwiex post ġeoloġiku, eżatt, dak qiegħed. Inti għamilt li hekk. Inti bawnek, anzi baw, tmur fl-astral. Sewwa, fir-raba' dimensjoni. Issa, l-Eden il-propja il-ġnien simbolikament ġnien. Ma tantx kien sabiħ hemma. Kien sabiħ immens. Għalija. Alright, sabiħ immens. Sewwa. Issa, dan il-ġnien li qiegħed fl-astral simbolikament ħammorru issa mhux fl-astral veru, fl-astral simbolikament. Sewwa. Hemmhekk hemm dawn iż-żewġ siġrijiet. Mela għandek is-siġra tal-ħajja u għandek is-siġra tal-erf. X'jirrappreżentaw dawn iż-żewġ siġar? Is-siġra tal-ħajja hija l-evoluzzjoni. Sewwa? U għandek is-siġra tal-erf hija l-esperjenza. Mela, l-evoluzzjoni trid l-esperjenza it-tnejn imorru flimkien. Il-ħajja x'inhija? Il-ħajja hija magħmula minn esperjenza. Inti dejjem tibni fuq il-biera biex tipperfezzjona lilek innifsek. Tajjeb? Però fil-ktieb tal-Ġenesi, is-siġra tal-ħajja ma tingħatax attenzjoni, anzi kemm tissemma hemm rimarka żgħira dwarha u l-awtur sakru jitfaħħa fil-ġemp u tgħidli din għax ġiet imsemmija. Hekk, le. Bħan natura l-awtur sakru li għandu jgħidu dak li ma feħx importanza qaqqas biss isemmih sewwa. In-natura m'hemm xejn li m'għandux użu fin-natura. Mhux bħal bniedem għamillek karozza u għamillek faxx abjad, dekorazzjoni. In-natura m'għandix dekorazzjoni, kull ħaġa fiha użu. Però aħna qed naħolqu mill-materjal li tinsibu dir-realtà ħolqot l-affarijiet hi mhux ma sabet xejn, ir-realtà hija ħolqot l-affarijiet aħna pereżempju knabdu biċċa ħadida ħanawġu għandha u buha u qed nagħmluha bl-affarijiet li tinsibu hawn. Imma l-univers ma ħadimx hekk, l-univers ħadem kollox hu. Fis-sens hija xi ħaġa bħal mettejt inti, fimt? Għalhekk
irriġenera, l-univers irriġenera Lilu nnifsu. lilu nnifsu mill-frak Aħna ta' tinsibu l-materjal hawnhekk. biex nagħmlu. mill-esplożjoni, ħansejħulek tal-Big Bang, illi kien hemm qabel. Ma tistax tkun mod ieħor dik l-esplużjoni minn fejġiet. Imma rx naqbad fuq affarijiet kosmiċi issa. Dikka kelkom il-David Patch, takom lezzjoni tajba ħafna, ma jibsa nidħol fl-ħalqa tiegħu. Ġifieri l-element astrali fejn għandek is-siġra tal-ħajja u s-siġra tal-erf, waħda taħħa importanza, waħda ma taħħax importanza, u l-oħra ta' importanza. Allura dak l-istudju sew inkella l-arrej tal-Bibja jgħidlek imma din x'inhija? Għal xiex ma tawix x'qiegħda tagħmel jekk ma tawix importanza, din hi xi ħaġa li ħadu żball semmewha u nisewwa le. Għalhekk ħafna min-nies għandhom ħafna żbalji meta jinterpretaw il-Bibja għax bħal siġra tal-ħajja hemm ħafna lusen oħra. Illi se tasal għalihom jiqfulek hemm pupp u mbagħad issibhom il-qudiem. Sewwa, ġifieri jekk inti wasal sem tgħid anke titalu ċifru Alla, minnu tajjeb minnu l-ħażin, semmek tasal. L-istess ħaġa. Mbagħad hemm affarijiet oħra. Illi se ssibhom il-qudiem, ovvjament tiddeċifruhom. Inti mhix se taqbad taqra s-simbolu u se tifhmu, le. Mhix se taqra simbolu. Min jgħidlek li jaf il-Bibja jaf xem wis komplikata biex. Komplikata men, sissa ħnibda nidħol fl-interpretazzjoni ta' ċertu simboli. Sewwa, is-soltu nispjega ċertu simboli ġieli spjegajt hawnhekk ċertu simboli, però hawnhekk issa f'din id-darba se nidħol iżjed fil-fond. Tajjeb? Mela. Ħanibda nispjega wkoll ma nistax jiena naqbad ktieb u ninterpreta ktieb mill-aspett metafiżiku għax inkella nagħmlu 3 xhur qas nieqfu noqdu hawn nistgħu nikkampjaw hawnhekk. Kemm jidaj Mirko. Ġifieri aħna rridu nkunu konċiżi fl-istess innati daqsxejn ta' dettall biex jissodisfa dak li jkun l-udjenza biex jgħidu okej, fimta, sewwa se nissimplifika. Ma jgħidu xara dat jaqlaħħa minn sormu, ha. Le, aħna se nippruvaw nkunu ġenwini. Sewwa. Dak li għandna x'nofru. Jiena minn dejjem hekk nemmen sewwa, jiena jekk se nofri xi ħaġa se nofriha biex dak li jkun jibbenefika minnha. Fol insara fin interessanti u ħeġġiġu minn nies biex jaraw. Veru? Ejwa. Tajjeb, all right. Daka kollu minn meditazzjoni waħda ġibtu. Dak li ktieb fuq l-inserafim. Interessanti, ja. Kollu minn meditazzjoni waħda ġibtu. Daka kelli meditazzjoni sewwa, dak iż-żmien dik il-fażi ma kontx qiegħed naħdem u Kont inspirata ma' mill-Bibja, no? Ejwa, le, hemmhekk kont diġà dħalt sew fil-Bibja. Però is-simbolizmu kont dejt nidħol fih dak kien asnaf meta ktibtu xi 2016 minn għalija. Xi ħaġa hekk insomma. Hemmhekk kont diġà bdejt nidħol daqsxejn fis-simbol, kont ħalt mhix ħażin fis-simbol fejn wasalt illum. Mhix ħanipparaguna issa dawn l-aħħar sentejn ma dak iż-żmien. Ma xorta interessanti għall-lost. Le interessanti, jien meta mmur lura fl-istudju li għamilt jiena, mhux ħanejt isma' dal-istudju li għamilt jien ħanaħbih għax mhux tajjeb m'għadux tqilliha. Dejjem tibni fuq. Nibni fuqu, dejjem nipperfezzjonah. Illa li x'li għamilt għadu tajjeb l-istess filosofija li għandi llum hija dik l-istess ta' qabel, però ma kontx aware, ma kellix 360 degree panorama miftuħa daqs kemm għandi llum. Ovvjament inti għalhekk qed tevolvi biex dejjem titgħallem. Aħna eżempju jiena inqis li l-nifsi ħadd instama' daqsxejn jinnaf ego da. Inqis li minn dan l-aspett li hija tpass jew tnejn jew tlieta il-qudiem minn ċertu nies. Sewwa, mhux ego da, din hija xi ħaġa li hija realistika jista' jagħmilha kulħadd. Sewwa jekk persuna tkun determinata illi tidħol f'dan l-istudju se ssib dak li tinsib jiena. Meta nagħmel xejn ta' barra minn hawn. Jiġifieri mhux qed ngħid isma' din nista' nagħmilha biss ta' li għadi xi ħaġa li nista' nagħmilha kulħadd. Jien anzi dejjem nifresh l-għarfien kemm il-kodba, kemm is-seminars, kemm ġieli nagħmel xi filmat fuq il-Facebook page tiegħi meta tistidnuni, dejjem nipprova nifresh dak li naf jien ħalli n-nies jittepjaw f'dawn l-affarijiet ukoll. Kemm il-darba fis-seminars tiegħi tkellimt fuq meditazzjoni biex inti l-enerġija tiegħek tnaddafhom sewwa tellajnhom, tneħħilhom l-imbarazz tas-sistema minn ġo fihom, ħalli dejjem l-enerġija tiegħek dejjem issaffija u dejjem iġġibha pura. Sewwa, ħanipprova nitkellem fuq ħafna affarijiet f'din il-podcast. Jiena ma nafx kemm għandna ħin, però meta tarani qed nitkellem ħafna jew tgħid illallu. Waqfuni, tajjeb?
Nistgħu naqsmu fit-tnejn ukoll. Nistgħu naqsmu f'kemm trid. Problema. Issa, mela, ħanitkellmu kif għatlek ma nistgħux nimxu ktib u nispjega s-simbolizmu kull ktib li hemm sewwa. Li se nagħmel ħanipprova naqbad avvenimenti partikolari minn kodba partikolari sewwa biex jiena nagħti spjegazzjoni għax jekk ħanoqgħod nispjega kull ħaġa li hemm verament norqdu hawnhekk. Mela ħanaqbad avvenimenti sewwa u nispjega ċertu simboli biex imbagħad aħna naslu għall-Apokalissi. Mela ħanibda mill-Iżraeliti ġol Eġittu. Sewwa, l-Iżraeliti fil-veru sens tal-kelma metaforika xi jfissru? Nistalla. Hekk hemm miktub fil-Bibja, issa in-nistalla min huma? Li jagħmlu fihom. Le. Kollha. Mhux hekk. Imma li jagħmlu fiha lihom. Imma nistalla. Ma jekk jaħsbu, però kulħadd huwa ibn Alla u bint Alla, kollha kemm aħna. Mela allura l-Iżraeliti jirrappreżentaw l-umanità kollha. Persuna meta tibda taqra l-Bibja tgħid l-apposti qed jitkellmu fuq l-Iżraeliti jew inkella Mosea ħareġ lill-Iżraeliti le. Il-kunċett qiegħed jaqbad l-umanità kollha, però mhux qed jgħidlek humanity, qed jgħidlek the Israelites. Sewwa? Issa mill-aspett metaforiku inti l-Iżraeliti meta kienu qegħdin l-Eġittu x'kienu biex impriġjonati? Tgħidlek il-Bibja kienu hekk tgħidlek il-Bibja? Taħseb. Le ma naħsibx hekk kienu jeklu d-dulli jieħdaw u jeklu t-tiġiġ. Qatt ma rajt skjavi hekk. Negozjaw ukoll. Kienu jaħdmu hemm jikkontribwixxu jħallsu t-taxxi, imma l-Bibja jekk tgħidlek li dawn kienu priġunieri skjavi. Issa jiena nifhu fuq dak il-kunċett tal-iskjavi għax hemmhekk qiegħed it-trikk. Sewwa. L-Eġittu xi jfisser? Ġittu naħseb kien tipo. Qed nistaqsi lilek għax ilek għandi qudiemi. Post fejn kienu jikkongregaw in-nies hum. L-Eġittu huwa il-jasar, il-ħabs li jinpreġona lil dawn in-nies, is-sistema li inti minn għalik li inti liberu, però mhux hekk tgħidlek is-sistema. Matrix. Tgħidlek biex wieħed jaċċetta l-libertà. Titgħidlu int liberu u da jaċċetta l-libertà. Da issek inti ommok welditek ġo gaġġa u ħallitek ġo gaġġa u inti ħlif din il-gaġġa ma tafx. U fil-verità kienu jħallsu t-taxxi u l-affarijiet kollha. Le, insieħ dak l-aspett, Kienu maqbudin fil-Matrix. Huma qegħdin hemm l-awtur sakru jgħidlek illi dawn kienu skjavi, dawn kienu jibnu l-bliet tal-farawni, sewwa, kienu litteralment skjavi. Insomma, rridu nifqu fuq dak il-kunċett tal-iskjavitu. Infatti għal xi ġie Mosea, mhux biex jilliberhom mill-iskjavitu. Għax il-kunċett sakru hekk jgħidlek li ġie Mosea ġie mnebbaħ minn Alla biex imur isalva lin-nies ta' Alla, l-umanità. Sewwa. Issa għandek l-Eġittu huwa s-sistema. Għandek il-faraoni illi huwa is-Satana. Is-Satana u Satana x'inhu Satana? Xi spirtu da? L-għadu tfisser. L-għadu. Int stess. Mela aħna qed nitkellmu fuqek. Fuq il-ġisem tal-bniedem. Aħna mhux qed nitkellmu fuq l-Eġittu u fuq l-Iżraeliti u fuq il-Farawni, aħna qed nitkellmu fuq elementi li qegħdin li jiffurmaw il-ġisem tal-bniedem. Mela għandek il-Farawni huwa Satana, il-lower self tiegħek. Sewwa il-left hemisphere. Ġo moħħok. Għandek l-Eġittu li huwa il-ħsibijiet, l-emozzjonijiet ħżiena li jankrawk fidlam. Għandek l-umanità, l-Iżraeliti qed jirrepreżentaw l-umanità li huma skjavi qed jgħixu ġo box mentality u daw minn għalihom li huma liberi li jmorru fejn iridu. Taħdem inti 365 ġurnata fis-sena u mbagħad tmur holiday ta' ġimgħa. Dik x'libertà hi biex insemmilek xi ħaġa żgħira. Sewwa, u mbagħad għandek il-Mosea. Il-Mosea huwa il-higher self tiegħek li hu se jsalvak. Sewwa, mela x'jiġri hemmhekk? Mela da ġi mibgħut minn Alla mill-konxju suprem, mela l-higher self irċieva messaġġ mill-konxju suprem biex isalvak lilek. Issa din issir litteralment fil-ġisem.
Bħal persuna ikun għaddej midlam, ikun għaddej minn vizzi ta' erda qed jeqirduh. U da jkun determinat biex joħroġ minn dan il-vizzju. Mela għandek dik it-tilwima, dik il-contention ġo fik. Sewa, għandek l-għadu, il-satana ġo fik, illi jrid jiggranfa miegħek u jiġbdek l-isfel u ħudaq xejn oħra tieħu pjaċiru, qed iżommok fid-dlam, qed jaksek hemm isfel. Imma bata għandek in-naħa l-oħra illi qed tipprova tiġbdek ma għandek dik il-gwerra ġo fik inti, tittoħroġ u ma tistax, tittoħroġ u ma tistax. Sewwa? Nista' nifhimha. U l-konxu etern bat lil-higher self tiegħek biex isalvak minn din il-ħofra. Sewwa? Issa x'ġara? Kull ktieb fil-Bibja qed jgħid l-istess storja, però minn aspetti differenti. Għandek Salvator f'kull storja. Ġakob, Abram, Ġesu, David, Salamun, Almadof kollha, Samuel, kollha dawn kollha salvaturi tal-Iżraeliti, tal-umanità u s-Salvator minnu. Il-Christ consciousness. Il-Christ consciousness huwa il-higher self tiegħek. U bissi salvak, inti stessi salva li meta tintnebaħ, meta tara d-dawl. Sewwa, issa. Mose ġi fl-istorja miktuba fil-kelma, sewwa, u ġi da għamel xar kastigi u il-farawni ċieda daw. U l-Izraeliti ħarbu għaddew mill-Baħar l-Aħmar, inqasam il-Baħar, inqasam literalment il-Baħar, the water broke. Il-Baħar inqasam u għaddew mill-Baħar l-Aħmar, aħmar. Sewwa, salvaw ġew salvati, bdew ħajja ġdida daw. Xi tfisser di? Regeneration, recycling. Mela, dawn għamlu 400 sena fil-ġuf. Wara 400 sena dawn, sewwa, ġi Mose u il-Mose qed jissimbolizza wkoll il-pangs ta' twelid. Il-pangs ta' twelid, it-10 labors. Sewwa. L-Iżraeliti kienu iben liben Alla biex niftehmu l-umanità u meta nqasam l-ilma mara meta jkollha kif jgħidu bħalissa. Break the water. Tinfaqala l-ilma xi ħaġa. L-ilma litteralment infaqa sewwa naf li minn qed hemm barra jgħidha x'qed jivvinta. Sewwa, imma is-simboliżmu metafiżiku hekk kif jissru dawn l-affarijiet. Meta tidħol fis-simboliżmu metafiżiku u dawn għaddew mill-kanal tal-Baħar l-Aħmar. Jekk tibda tara id-dettalji inqasam l-ilma, ħarġu mill-Eġittu, sewwa għaddew mill-Kanal l-Aħmar. U mbagħad bdew daħlu ġo d-deżert biex jibdew inti meta titwieled fid-disa xahar tiġi aware. Għalhekk number 9 huwa n-numru tal-konoxxenza. Sewwa? Ġifieri fid-disa xahar inti tiġi konoxxenti tiegħek innifsek, għalhekk tarbija taqbad tikbi. Meta tmiss mal-elementi taqbad tikbi tgħid ċil Madonna tiġi self-aware. Fejn ġabuni jew. Fejn ġabuni jew taqbad tikbi di. Ġifieri dawn minn hemmhekk qed jgħaddu ħarġu fid-deżert u qed jippruvaw isibu lilhom infushom fid-deżert. S'issa għadhom ma jafux x'inhu jiġri. Infatti fil-Bibja nsibu li daw ħajduru kontra Mose li għadu kif salvhom biex imorru lura fl-iskjavitu. Għallu la fejn ġibna ġo d-deżert, għasawx nixorbu. Dik hija l-contention li jkun hemm ġol ġisem tal-bniedem. Qed niġġieldu kontrina stess sewwa, irridu mmorru lura fl-iskjavitu u le ejja nipprova naqra oħra u le ħed mmorru lura qed jiddiġġieled miegħek innifsek inti l-ħin kollu. Sewwa, issa meta inti tmur meta tasal fl-art imwiegħda. L-art imwiegħda x'inhija? Naħseb l-art imwiegħda meta tibda tara fl-affarijiet sewwa il-ħajja. L-art imwiegħda hija di. Imwiegħda lilek the Holy Land. Din. Meta tiskoprija, inti tittoħodha. U il-massakri u l-ġenoċidi li hemm fil-Bibja, meta fimtom, dawn mhix veru jfissru ġenoċidi. Il-ġenoċidju jfisser hawnhekk jieħu sehmu, hawnhekk iseħħ.
hemm ġlieda bejn il-right hemisphere u l-left hemisphere. Sewwa biex inti tieħu il-belt ta' Jericho biex tidħol fl-art imwieda. Mela hemm dik il-contention, hemm dik il-ġlieda. Infatti għalhekk l-anġlu u Alla lil Mosja jgħidlu idħol fl-art imwieda. Oqtlu lil kulħadd. U dak li ma jinterpretax il-Bibja kif suppost, ma jużax lodda metafiżiċi u simboliċi, jgħid iżzik xallada. Irid joqtol lil kulħadd. Mhux letteralment, tittifhimha. Inti tittoqtol l-emozzjonijiet u l-ħsibijiet ħżiena tiegħek li qed jiggranfaw miegħek u qed iżommuk ankratem ma tiċċaqlax, ma tevolvix. Imwaħħal hemmhekk. Issa inti jekk għal-mod tal-kelma tittaqta' s-sigaretti, tgħid ħanaqta' s-sigaretti u ħallejt il-pakkett fil-kexxun. Tentazzjoni l-ħin kollu aqbad u għadbolem u irdu. Dawn hekk għamlu l-Iżraeliti, Alla qallhom irduhom kollha l-Kananiti, kollha irduhom il-Kananiti. Sewwa, dawn ma irduhomx kollha, x'ġara, bdew iduru lejn artali ta' Alla toħra. Simbolikament xi jfisser, jekk is-sigaret ħallejtu fil-kexxun, se terġa' taqa' fit-tentazzjoni, mela inti titteqret kollox. Titteqret kollox. Is-simboliżmu f'dan l-avveniment hekk jgħidlek, mhux veru l-Iżraeliti qatlu lil kulħadd. Anka numerikament ma tagħmilx sens. Mela dawn it-12 tribù fil-Bibja meta tikkwantifikhom b'mod matematiku taf kemm jammontaw l-armata? 20,000. Meta jiena ħdimt is-somma, it-tribujiet l-irġiel, il-mejls kollha għandek 600,000 ruħ. Armata ta' 600,000. As l-Imperu Ruman fl-apex tiegħu ma kellu dik it-tip ta' armata? Ma fuq il-numri li taw il-Bibja. Għax l-axħar darba bdejt naraw għed xjenzatu ieħor arkeologu u ieħor antropologu bdew jitkellmu u waslu għassomhom li kieku għadu jikkalkulaw kemm seta' kien hemm nies jgħixu f'dawk ir-reġjuni. Ma kellux jaqbżu 20,000. Mhux hekk, le eżatt, inti meta tipprova tattakka il-Bibja minn aspett storiku sewwa qed tuża xjenza materjali biex tipprova tifhimha minn aspett materjali. Ħatasal għal konklużjonijiet fuq il-ktieb, fuq il-pitazz, fuq il-keyboard, mbagħad ma tistax tipprovhom fil-verità. Tgħidli x'hemm evidenza ta' din, m'hemm xejn. Dawk l-400 sena li jagħmlu l-Eġittu ma nstab xejn tal-Iżraeliti. Kif jista' jkun? Jekk dawk kienu metikolużi tant l-Eġizzjani, kull xi ħaġa li jinqala fir-renju pup jitniżżel fir-rekords. Imbirek għal dawn m'hemm xejn. Kienu burokrati wkoll. Mhux hekk, mhux eżatt. Jiġifieri da m'hemm xejn anke meta qasmu d-deżert Madonna, encampment bħal dak 600,000 ruħ irġiel biss, irġiel biss. Mbagħad għandek in-nisa. Bħala total 3 miljun ruħ. Iwa dawn ma sabu xejn fid-deżert tagħhom. Ma kienx hemm. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Meta tikkwantifikhom daqshekk jiġu 3 miljuni. Meta tuża il-figuri li tipprovdi l-Bibja, sewwa, jiena meta ħdimt is-somma ta' 12 tribù, ħanuża dawn il-figuri li qed jipprovdi l-awtur sakru, però dawn il-figuri mhux qegħdin hemm għax huma realistiċi dawk huma simboli wkoll. Għandek in-numeroloġija, il-ġemmatrija, daw kollha simboliżmu. Iġifieri qed nitkellem minn aspett metaforiku biss. Hemm ħafna simboliżmu oħra, inti hemm ismijiet għal-mod tal-kelma illi jfissru xi ħaġa. Tuża n-numri jfissru xi ħaġa. Hemm codes ukoll fil-kliem. Eżempju għal-mod tal-kelma it-tielet ittra. Jekk tieħu dik litra u mbagħad it-tielet ittra ta' kelma oħra, tibda tiġbor litri kull taqbes 6 darbiet, taqbes 6 ittri. Sewwa u tiġbor dik litra li tiġi taħt is-6 numru. Tarġa' taqbes 6 oħra tieħu litra l-oħra u tibda taqqat il-kod inti. Il-ġematrija. Sewwa jew nkella taħdimhom tikkalkulhom bil-matematika dawn kollha simboli qegħdin fil-Bibja. 369. 777, naqs kemm hemm mill-allu. 666 tajba. 666. 666 huwa l-umanità, numru tal-umanità. Numru ta' xaktarx kien għax kien hemm wieħed biex ma jirreferux bismu kienu jikdbu 666. Le, ma dikka interpretazzjoni ħażina. Ħażina wkoll dik. Ħażina wkoll. Għax hu infatti l-awtur sakru hekk jgħidlek the number of men capitalized xi tfisser umanità mhux men. Inti meta tirreferi għal bniedem meta tikteb jekk qed tikteb bniedem sakemm mhijiex l-ewwel kelma tas-sentenza ma tagħmilx capitalized. Qed tifhimni?
Inti meta tibda sentenza, l-ewwel ittra tagħmilha capitalized. Dejjem. Però jekk inti mhijiex l-ewwel kelma fis-sentenza m'għandekx għalfejn tagħmilha capitalized għax qed tikser ir-regola. Sewwa, imma fil-revelazzjoni minn għalija kapitlu 17 jew vers 17 ma nafx, insomma. Men hija kapitalizzata qed jirreferi għal in-nies, għall-umanità kollha, mhux għal raġel wieħed. Sewwa, dik mis-interpretazzjoni oħra. Mhux għall-imperatur. Le. Jew xi Għall-umanità kollha. Tarri. Għall-umanità, issa naslu għalija wkoll. Mela. Fejn konna wasalna? Haw, minn il-numri ma kienux jagħmlu sens. Eżatt, jekk inti taqbad dawn in-numri, eżempju jiena kont ikkalkulajta għal kull raġel sewwa il-qabel kienu jiġu inkoraġġuti l-Iżraeliti illi ma jibqgħux single sewwa illa li xfjura tippjanta biex tifjorixxi. Hekk kienu jħarsu lejn il-ħajja biex inti jkollok familja u inti kull raġel daw kienu jipprattikaw il-monogamija. Diġà semmejt minn għalija darba oħra di, tipprattika il-monogamija ġifieri għall-irġiel biss, mhix in-nisa. L-irġiel kisetaw ikollhom iżjed minn mara waħda, mela allura jiena kull raġel tajtu ma tantx tajtu ħafna kont tajtu 2 jew 3 minn għalija fil-figura li ħriġt imbagħad minn dawn in-numri bibliċi sewwa u ħriġt bit-tfal, bin-nisa, bl-irġiel b'kollox ħriġt tal-ammont ta' 3 miljun ruħ. Issa daw kellhom 6, 7 nisa, jien kull ma tajthom 2 u 3 kull wieħed. Ġifieri arka ma jagħmlux sens dawn in-numri. U jekk eżempju dawn kienu qegħdin l-Eġittu dawn iklet anke jekk taqbad 60,000 fejn għamlu ma kienu 60,000 mhux 3 miljun daw, 60,000. Qed insemmu 600,000. 600,000 kienet l-armata tal-Iżraeliti ta' 12 tribù li jattakkaw il-Kejnin. Sewwa? Jekk inti tikkalkula b'60,000 ruħ kienet tfalli l-Eġittu kieku qabdu telqowlek daw fl-Exodus. 60,000 dak iż-żmien. Le. Kienet falli di, kienet falli. Bankrupt kienet iġi, jekk għandek dawn in-nies kienu qed jikkontribwixxu fix-xogħol, fis-sajt, fil-ħobs u jħallsu t-taxxi u min kien arwalat fl-armata u hekk. Ten tfalli l-Eġittu, kienet tkun sipruħa f'kawż kbir. Sa ġifieri dawn il-figur ma jagħmlux sens. Għax dawn mhumiex sejjer storiċi. Tajjeb. Allegoriji. Issa daw, inti meta bdew diħlin lejn l-arti mweda tinsiex l-umanità, l-objettiv tal-umanità hija li tara d-dawl, li toħroġ midlam, tintebaħ, u bat tibda ħerġa għad-dawl naqra mistax taqbad tiftaħ il-bipu tgħaddi, anka fiżikament tagħmel hekk inti tagħti għajnejk, għax id-dawl jagħmik. Fiżikament, sewwa, imma jekk noħduha minn aspett simboliku dawn xorta ma setgħux jaslu għad-dawl, infatti damu jiġġieldu. Fil-Bibja, il-contention li hemm bejn it-tajjeb u l-ħażin da meta għaddejja mijiet kbar ta' snin. Jekk se noħduha minn aspett storiku dawn għadhom asħadu r-ruħ. U kemm hemm bot mill-Eġittu għall-Iżrael? Ma tantx hemm? Mill-Eġittu ma tantx hemm veru, hemm forsi innaf. U damm 40 sena daw? 100,000. Naħseb Asja għax dawk imissu ma' xulx hemm il-Palestina fin-nofs. Dana, u n-numeroloġija terġa' tidħol 40 sena. Imma l-40 huwa numru simboliku. Għalhekk għatlek jiena 40 sena. 40 sena x'għadha Tapplikaħ mal-400 sena sewwa il-ġuf għax 40 xahar huwa bażikament meta l-Iżraeliti ħarġu mill-Eġittu. Sewwa dak ifisser it-twelid tal-Iżraeli tal-umanità. Ir-recycling, daw reġgħu ġew riġenerati biex jibdaw ħajja ġdida. Tnatfu fid-deżert, sew mbagħad marru biex jidħlu fl-arti mweda ma' dawk li 400 sena. Jekk tapplikom fl-40 ġimgħa mill-conception tal-om, dawn mbagħad reġgħu twildu. Inqasam l-ilma għaddew mill-Kanal l-Aħmar li jfisser id-dem sewwa. Mbagħad marru fid-deżert qed jippruvaw fitxu lilhom fushom biex jaraw x'laqathom daw. Mbagħad waslu għad-dawl. Meta tapplika din is-simboloġija kollha, jiena qed inħalli ħafna affarijiet barra għax ma nistax nidħol fid-dettall. Tifhem? Imma min jidħol fl-istudju li għamilt jiena sewwa, palissa qed nikteb ktieb ieħor u qed niddedika qed niġbor is-simboli kollha
u qed ovvjament qed niddiskrivjhom b'mod dettaljat ħafna u qed nagħti kemm jista' jkun dettall. Għal-meta Sillaba b'sillaba din is-sena nlestih. Tal-ostja. L-aħħar ta' din is-sena nlestih. Sewwa, issa ħankomplu nevolvu f'simboli oħra. Mela, naħseb daqsxejn jiena f'avvenimenti partikolari. Eżempju, Ejja naqbżu daqsxejn mill-ktieb ta' mit-testament il-qadim, ejja morru daqsxejn fit-testament il-ġdid. Sewwa, ħanitkellmu daqsxejn fuq Ġesu. Mela għandek il-Ġesu, sewwa, immorru f'dak l-avveniment partikolari għax ġieni f'moħħi issa, meta tema dik il-folla ta' 5,000 ruħ minn 5 ħobżiet u 2 ħotijiet. Kif jista' jkun? Għadin storja li ġrat veru? X'toħm da farka minn biċċat qiegħek, tgħidli ma tagħmilx sens, kif tgħidli ma dak ma jistax kollox. Kollox jista' għax eben Alla. Mela. Meta toħodha simbolikament dik il-ġrajja tfisser illi inti mhux l-ammont kemm tingħata importanti, imma il-ħin meta tirċevih, anzi l-ammont huwa importanti, mhux l-abbondanza rrid ngħid, mhux l-abbondanza kemm tirċevi, l-ammont li għandek bżonn li tieħu dak iż-żmien u l-ħin it-timing. Sewwa, din l-istorja ġifieri tfisser jekk inti għandek bżonn xi ħaġa se tirċeviha u se tirċeviha fil-ħin. Ġifieri tgħidli inti allura dawk il-5 ħobżiet tema u b'żewġ ħotiet tema 5,000 ruħ, li ma tfissirx hekk tfisser illi dawn il-5,000 ruħ ħadu kemm kellhom bżonn u meta kellhom bżonn. Sewwa, inti għal mod tal-kelma meta qed għandek bżonn għandek immaġina inti mort buffet, mort ġo restorant u qed tara kbira x'għandek il-ġuħ. U verament għandek ġu inti tiflaħ tiekol platt. Però dak il-ħin ħadd 2 platti u nofs. Mela platt kiltu għax għal dak tiflaħ. U l-bejja ħallejtu fuq il-mejda. Metafiżikament ifisser li inti Alla mhux Alla tad-daqna qed nirreferu għal Alla mill-aspett simboliku l-konxu etern. Se jtik kemm għandek bżonn. Mhux kemm se tgħidlu inti għax aħna dejjem nieħdu żball. Jien noħodha minn aspett mod ieħor mbagħad. Le ismaħħa, inti tittafda lilek innifsek. Meta ngħidlek tafda lilek innifsek, jiġifieri tafda il-Christ consciousness tiegħek għax hu jigwidak. Sewwa, jekk inti se tgħid u le ta' naħseb Nikola di u le iwa tinbiċċ oħra ma tispiċċa ma tikolix. Mela inti qed tafda l-aspett annimalesk tiegħek. Għax aħna fis-sistema li mdorrijin ngħixu iżjed granfati mal-aspett annimalesk tagħna milli mal-aspett spiritwali tagħna, l-aspett annimalesk huwa l-Adam consciousness. Sewwa għadna kejf minn aħna, niġġieldu ma' xulxin, nisirqu l-xulxin, nikdbu l-xulxin, nittradu l-xulxin, qed tifhem aħna għadna annimali. Egoizmu ġol ġungla aħna ngħixu. Għal aħna għadna fl-Adam consciousness. Ġifieri jekk ħammur ġo restorant ħanieħu iżjed milli niflaħ jiena. Meta tafda lilek innifsek tibda tagħmel affarijiet perfetti. Palma ġranna s-sibt. Allura dik is-sibt. Ġabli dak il-platt ma rnexxilix nieklu jien. Ma tantx kien kbir. Il-lostja. U le ma tantx kien kbir dak irrid ngħid bħalu jien. Ġifieri inti dik it-talima li hemm tal-5 ħobżiet u ż-żewġ ħodt dik li tfisser kien hemm ftit sewwa u minn dak il-ftit issodisfa l-kulħadd għax fil-verità dak li kellhom bżonn huma u dak il-ħin li kellhom bżonn jieħduh. Il-metafiżiku ma nafx qed nispjega sew. Jiena qed nifhmek. Dawk il-5 ħobżiet u ż-żewġ ħodiet kienu 5 idejat u 2 pariri fuq xi jimxu. U dak kien biżżejjed biex tagħmel kulħadd. Tista' tinterpreta b'dak il-mod ukoll leħe. Però il-metafiżiku jgħidlek li inti m'għandekx għalfejn tara kbir. Eżatt. U inti tisma' minnek innifsek, isma' ħadi minnek innifsek mill-konxu tiegħek tittisma'. Meta inti ma tkunx trenjat
psikoloġikament u spiritwalment biex tisma' dik il-vuċi interna ta' ġo fik u dejjem tagħmel taħseb bl-Adam consciousness dejjem sa tieħu żball, dejjem sa jkun hemm ħafna ħela, infatti l-umanità jekk tagħmel dejjem taħli tkisser aw ħafna sfreġġu kbir din id-dinja għax qed nużaw l-Adam consciousness aħna sewwa. Issa din it-talima diki illi inti tirċievi dak li għandek bżonn meta għandek bżonnu xejn iżjed u xejn inqas. Dejjem kemm għandek bżonn u dik hija l-perfezzjoni. Daqshekk sa tirċievi dak l-ammont għax dak għandek bżonn iżjed se jagħmilek il-ħsara. Inqas mhix se tirċievi l-ammont perfett. Xi tfisser ukoll di? Jekk inti ma tiflaħx għal iżjed milli ħadd se jagħmilek il-ħsara. Għalhekk inti tirċievi l-ammont preċiż f'dak iż-żmien preċiż. Sewwa, jekk sa tieħu iżjed milli tifraħ immaġina jiena. Nġalek taqra l-Bibja, ngħidlek aqba taqra l-Bibja. U moħħok ma jiflaħiex di, ħadd tagħmel ħsara lek innifsek. Ħadd tispiċċa b'nervi kbar, sa tispiċċa tpejjeb it-triplu, aħna millek il-ħsara, ħadd jaħantik iżjed milli tiflaħ jiena. Jiena moħħi jisma' jiena chapter kuljum niflaħ ta'. Mela daqshekk sentik biex intija minn din l-aspettativa sewwa. Dik hekk tfisser 5 ħobżiet u 2 ħotiet, jiġifieri mhux l-ammont, mhux l-abbondanza, kemm tiflaħ tieħu se tieħu inti għax ġismek jaf xi jrid għalik. Moħħok ma jaf xi jrid, ġismek jaf xi jrid. Sewwa, int miegħtek il-ġuħ tmur tiekol. Imma moħħok jibdek l-lossja dik niblaħħa dik, kollha nikola dik jien, u mbagħad tinduna tgħid rajtna kbir wara. Qed tifhimni? Jiġifieri dawn huma tant huma stejjers bieħu sempliċi, però l-istess kien komplikati. U komplikati x'qegħdin mistura. Allora inti bil-fors titħaffer u tuża ċertu għodod biex tasal għalihom. Sewwa, hemm ħafna iżjed simboli fejn nistgħu nidħlu. Ħansib simboli ieħor. Eżempju, mela. Ġesu, ħankomplu fuq Ġesu, la tħallna fit-Testament il-ġdid. Ħansaqsik fuq Lażru. Staqsini. Fuq Lażru, x'taħseb li tfisser ta' Lażru? Mela, Lażru huwa Lażru biex ta' fantozzi. Lażru huwa il-personalità tagħna. Sewwa dik illi jiftaqbad kif naqbad infehmielek. Fija hemm il-proċess tar-riċiklaġġ. L-avveniment ta' Lażru dan mhux veru miet u reġa' qajmu. L-eżempju li fija illi inti li tittieħu minna din l-istorja u illi Lażru jfisser inti stess l-antik fi stat mejjed. Bħal l-istess metaforika tal-Phoenix. Mhux hekk mela? Le. Le differenti. Ifhem, l-aspett hemm qiegħed meta tqum mill-lexis tiegħek, però din tfisser immaġina inti mela jekk inti qed tuża ġismek biex tagħmel astral projection, inti x'qed tuża mhux qed tuża l-ġismek tħalli hemm. Sewwa, jekk qed tagħmel meditazzjoni, inti ġismek mhux se tiċċaqlaq qed tuża l-higher self tiegħek. Sewwa, qed tuża l-crown chakra u l-pineal gland. Issa, jintajtek dak l-aspett, ġifiri, ma nużawx il-ġisem, għax il-ġisem mingħajr l-ispirtu ma jipproduċi assolutament xejn. Xejn, mejjed. Sewwa, mela dik il-narrattiva ta' meta Lażru miet, għal xiex, għax dak kien qed jaħdem iżjed fuq barra milli fuq ġewwa. Allura il-qawmin tiegħu kien illi isma' inti tituża iżjed l-ispirtu għax ġismek bla ħajja. Mela mar Ġesu u taħ il-ħajja. Ġi enlightened da. Enlightenment tfisser l-ispirtu jieħu l-ħajja ġo fik. Meta tara d-dawl, bniedem illi mhux qed ngħid illi bniedem għax mhux enlightened jew inkella ma jittappjax fil-metafiżu jew fis-simbolizmu jew fil-mistiżmu huwa bniedem mejjed ta' mhux qed ngħidlek. Kulħadd jekk nipprattika l-isports, eżempju, hija xi ħaġa sabiħa, jekk imur nara logħba futbol hija xi ħaġa sabiħa wkoll. Jekk noħroġ nikol ma' ħbib xi ħaġa sabiħa wkoll. Kollox huwa sabiħ, però inti timmodera. Jew xogħol biss, jew sports biss, ħafna minn nies hekk jagħmlu, jaqbdu xi ħaġa, jaqbdu magħha u ma jitilqux. Sewwa,
Eżempju, jiena nagħmel ħafna żball, jiena nintefa' fl-istadji ħin kollu hemm għadej bum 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 nikteb ħin kollu għadej ħażin. Għax mhux qed naħdem fuq innifsi, iżjed qed nikkonċentra fuq id-dinja ta' barra milli fuq id-dinja jien qed nitgħallem ukoll mill-innifsi. Għax għoldim dejt isma' naqra din fejn il-Madoff ġiet. Inkun ġiet minn ġo fija stess. Sewwa? Allura, minn dak l-aspett jien qed nitgħallem, però irrid nikkonċentra iżjed fuq l-intern tiegħi biex immur ġo l-kampanja, nimmedita, naħseb, inħoss l-elementi, inqatta iżjed ħin mat-tfal, mal-familja, mal-mara, kollha f'daqqa, sewwa, għax jiena nqatta ħafna iżjed ħin fl-istudju tiegħi, nikteb naqra hemm noqgħod nimmedita hekk, biex qed ngħidlek il-ħollu hemm isni eremit ta' imma dak huwa speċi ta' in-nasba tiegħi. Fl-istess ħin qed insaħħaħ lili nnifsi minn l-aspett qed nitma' lil moħħi. Huwa safe space għalikum. Eżatt, imma qed nitma' lil moħħi b'affarijiet li xort qed nitgħallem minnhom jiena. Però ma jfissirx illi qed naħdem internament fuqi. Internament, naf xi tfisser internament, però mhux qed nipprattika jiena. Qed niġi ngħid hawnhekk biex in-nies jipprattikawha u jiena mhux qed nippratikaw. Qed tifhimni dan huwa żball li jagħmlu kulħadd u jiena nagħmlu b'mod repetittiv daw. Sewwa? Li kont se ngħidlek tal-ażru dik tfisser ġifieri metafiżikament illi da kienet iżjed qed jipprattika qed idawwar jinnaf l-attenzjoni tiegħu fuq barra milli fuq ġewwa. Għada jiġi bażikament isu jinnaf ġismek m'għandux użu, illa li ġismek għandu funzjonijiet illi ħuj jekk ma tużhomx inti ġejt għal xejn f'did-dinja. Sewwa jekk inti ġejt biex itbadbad, taħdem u torqod. Skużi ma nafx. Numru fis-sistema. Eżatt, numru, fatti jekk jużawna daw. Però aħna ħanidħol għali issa di li semmejt l-ewwel terrestrial projection ta' meditazzjoni jekk semmejta inti. U san norbota mal-ażru. Sewwa, mela meta persuna qed tuża ġisimha mhux 100% għax impossibbli nużaw 100%. Imma hija ngħidu nużaw 30-40% ġisimna mhux minn aspett ta' xogħol, minn aspett kif nistgħu ngawdu din il-ħajja billi nużaw ġisimna. Sewwa, tgħidli xi ġifieri. Mela, inti diġà taf sajjan għax provajta di u rnexxietlek. Sewwa, mela. Ħanibdew l-ewwel bil-meditazzjoni. Mażom nara. Għax kien hemm proċess. Meta kont tgħidli inti kont ngħid imma kont nassoċja ma' xi ħaġa eżempju li isma' da he's putting himself majtot li ħajmur joħlom u jesperjenza dil-ħaġa. Sawa, ma konx kont taħseb inti? Ma konx mhux ekko dik kien id-drain of thought tiegħi b'dak iż-żmien, ġifieri kont ngħid isma' din l-astral projection hija xi ħaġa li you put yourself to it daqs li qed tiħħipnotizza lilek innifsek biex tmur ġo dal-post. M'għandix taqsam. Le, ma hekk kont naħseb, ġifieri ma kontx ngħid isma' dak bġnuna qalla, dak hekk. Le, ħafna nies. Ħatta minn aspett differenti. Ħafna nies kienu jgħidu duk x'inhu Kevin miġnun kif jista' jkun da. Le, men, kont nispjegalhom pereżempju jista' jkun li hekk. Hemm ħafna raġunijiet u affarijiet oħra, imma min jien biex jien niġġudika u ngħid isma' dak ibnidem miġnun. Fim xerid ngħidlek. Imbagħad kont qed nitkellem mal-ħabib tagħna Kit. Tani set tones biex nġib insync iż-żewġ naħat tal-moħħ, ġifri left u right, u tipo għamilt jumejn ismaħħom daw l-ostja tones. Ġifri dawn kienu li jenew klile? Ija, mela. Jena għandi l-ADHD u moħħi mux ħaj konċentra fuq xej kważi, ġifiri. Imma daw nexxilhom bil-mod ta' kif tibda tisma' ħsejs minna u affarijiet oħra u tibda jibda jiġi vera fucking in sync, men. Eżempju, kif ħanaqbad ngħidlek, meta mortu provajta l-ewwel darba bżajtek, u mbagħad it-tieni l-ostja. U mbagħad provajta t-tieni darba l-aħba men, kif jista' jkun. Kienet banana sil-ħaġa, u ġifieri qed nara li l-nifsi men il-qara, minn taħt il-liżar għax jiena norqod bil-liżar. U qed nara li l-nifsi men, u l-mod ta' kif tibda, l-ewwel ma tibda jisa tipo l-ewwel kollu dik il-vibration hekk, u mbagħad tħossok ħiereġ men. Tħossok ħiereġ, issa jagħmel ta' wiċċi l-isfel, inti qed li wiċċik il fuq. Imma ta' fiżjed nies li jagħmlu wiċċhom l-isfel, jien għamel ta' wiċċi l-isfel u tipo ħassejtni ħiereġ men, hija fucking freak il-ħaġa. Għax tħoss il-feeling. Dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħek. L-ewwel esperjenza, u bad pereżempju kont qed nara li l-innifsi riqet jiena ma tantx damet ħafna dik l-esperjenza u tipo
U bat smajt ħafna stolbi u għajat mill-klip u l-pakka gallu u bum, omt. Ġifiri naf, kienet reali l-ħagġa. U bat rġajt għamil t-tini darba u ma dika. Tkellimna fuqha. Ejju. Il-ħaġa il-ġisem, meta inti tiskopri l-funzjonijiet tal-ġisem, inti tista' tesperimenta b'dan l-affarijiet minn aspett safe. Sewwa? Tkun preparat jemma kollox. Jekk ara persuna, is-sena l kont għamilt talk ta' għali dwar l-astral projection. U fuq xejt biex ngħid in-nies ukoll jiena fuq xejt. Kont iffokajt ħafna illi inti qabel ma tagħmel din il-prattika ovvjament tipproteġi lilek innifsek għax inti mort x'imkien u ma tafx fejn mort. Sew le importanti li tipproteġi lilek innifsek. Dawn huma affarijiet reali għalkemm naf li hemm barra nies li qegħdin jitqu. Sewwa nies Kristjani stess probabbilment. Illi mhux qed jemnu dan l-Alla li huma jemnu festess li tagħna dawn l-affarijiet kollha biex nużawhom huma ma jafux bihom daw. Però hemm qegħdin. Kif? Fucking banana, ħaġa. Hemm qegħdin dawn affarijiet. Sempliċiment, l-ewwel semmejt li Fallen Seraphim, dak kien il-5 ktib li ktibt jiena sewwa. Dak ġibtu minn meditazzjoni waħda jiena. Jiġifieri meta ngħidlek ġibtu minn meditazzjoni waħda xi tfisser. Dana darba minnhom intfajt bil-qiegħda qudiem il-kompjuter qabel ma xaltu sewwa, kollox mitfiħin u għamilt 20 minuta meditazzjoni. U wara din 20 minuta tal-meditazzjoni għajt sieket hekk jiena bajnejja mal waqaft nimmedita sewwa, qatt ħanieqaf jiena biex il-meditazzjoni tieqaf inti tiddeċiedi meta tieqaf, qed ħanieqaf għax biżejjed. Jiena meditazzjoni twila ddejjaqni għax ġieli moħħi ma nkunx nista' nikkontrollah. Allura tkun jibsek eżempju tkun għaddej eżempju sitwazzjoni li għaddejjin minna bħalissa kemm ġo pajjiżna u kemm fid-dinja għaw kawż enormi kollox taffiġ kbir sewwa ma jistax ikun illi moħħok jibqa' jiffunzjona. Ma nafx xejn jew vera qed ngħixu ġo simulation jew għalla dinja vera spiċċat. Jekk ma neħdu sieba. Ġo filmen dejjem ġo series bħal Breaking Bad. Kollox ħajġri s-sadra batna l-television u għallim ma. Kollox ħażin miexi, kollox ħażin. Allura isu dak iż-żmien kont għaddej minn fażi illi ġejt litteralment nitnejjek. Sewwa, jien mhux persuna li nara l-aħbarijiet, jien l-aħbarijiet narhom meta noħroġ mill-bib il-barra. Għax qed narhom bajnejja. Sewwa, jiena television nużah biex nara xi film. Għax dilettant ħafna tal-films joġbuni ħafna, mhux films kollha eżempju, hemm xi ftit geners li joġbuni. Però dak iż-żmien kont għaddej minn fażi verament tal-ġen u l-astral projections kienu qed jirnexxewli, jekk immur nipprova issa ma tirnexxilix, jiġifieri nitkisser ġo sodda jew fuq is-sofan ma tirnexxilix. Għax għaddej minn kawż ġo moħħi mis-sitwazzjonijiet li għaddej nixtieq niġġieled għal pajjiżi sewwa u għal jidnaf għal dak li huwa tagħna. Fl-istess kien irrabjat għaliex dawn li suppost tajnihom il-fiduċja mad-dinja kollha biex jipproteġu din id-dinja tikkissru kull maw. U jiena qed inħossni impotenti għax ma nista' nagħmel allura dik tindannani jiena. Qed nistennew gwerra sa ġejjem. Issa naraw se jiġri. Dik għandna l-poter li nista' nwaqfu kollox jekk iridu, però hawn diviżjoni kbira. Sewwa. Ġifieri dak iż-żmien kont għaddej minn fażi vera sabiħa. U din il-meditation partikolari kont irċivejt ħafna informazzjoni. Literalment ħafna informazzjoni, għax kif naqbad nispjegaw f'terminoloġija, għax mhux faċli daw tispjegahom. U ħani għafem, għax inkella nibda jinnaf, ma nafx naqbad ngħid fuqha, di xi ħaġa li naf ħaġa fija, però ma nafx kif naqbad ngħidha. Illa li xi terminoloġija fiha limitu. Kif tisprimi ruħi fuq ċertu affarijiet, jekk se nispjega lek computer, sal-inqas IC nispjegaħu lek ikolli tari fuqu, però fuq dawn affarijiet. Kif ħanaqbad ngħidhom daw? U mbagħad jiena rrid ngħidhom b'mod biex nistama' kredibbli biex jifhmuha min-nies. Għax hekk persuna mhux qiegħda fl-istess livell ta' konoxxenza tiegħek kif se tifhimni din, se tgħidha miġnun. Da. Persuna li qiegħed ma jifhmux. Jekk qegħdin hawn isfel u jiena qiegħed hawn fuq, mhux qed ngħidha bliego din għax din huwa veru. Sewwa, da ħansemmi sistema skolastika. Jekk jinnaf
student tal-kindergarten sama xi ħaġa man student universitarju. Da se jaqbad jitħaq bih, għax mhux qiegħed fl-istess livell ta' edukazzjoni tiegħu. Issa fil-konoxxenza l-istess qegħdin, hemm min fl-evoluzzjoni tiegħu wasalaw u hemm min wasal hawnhekk, hemm min għadu maqbud fit-toqba, fin-nasba, fid-dlam u mhux qed jifhmu lil daw. Dan qed jgħidlu isma' f'ġismek tista' tagħmel hekk, tista' tagħmel hekk, tista' tara hekk ta' da rajt jew da qiegħed fuqhom, qed tifhimni ma jifhmukx. Ħafna nies ma jifhmukx. In-natura tant hija vasta, tant hija infinita u ġismek qed jirrappreżenta dan kollu. Però sfortunatament in-nies ma jindunawx illi aħna daqshekk potenti sewwa l-astral projection l-istess. Sirt naf affarijiet illi qabel ma kontx nafhom, eżempju, sirt naf illi hemm mhix din id-dimensjoni biss hemm. Meta ngħidu din id-dimensjoni ġifieri ir-realtà fiżika. Ir-realtà fiżika eżempju inti vasta, kbira, enormi. Eżempju jekk għandna l-kapaċità noħorġu u ninnavigaw f'vettura spazjali fuq il-pjaneta u nistgħu noħorġu mis-sistema solari u mmorru fuq dik il-galassja il-Madonna kemm hawn kbira. Ikbar minn hekk. U mhux tanġibli, mhux materjali. Hija ta' realtà oħra. Issa tħalt ħafna iktar deep jiena. Issa d-darba l-oħra meta jgħidlek jiena mirror image tal-dimensjoni fiżika. L-astrali kollox li tara hawnhekk, tara hemmhekk. Aħna nistgħu nipproġettaw ruħna fl-istudio ta' Sajan Podcast hemmhekk. Fl-astral. Differenti l-ħaġa. Xiġifieri differenti, l-istess ħaġa. Għalija rajta differenti, Ifhimni l-esperjenzi ta' kulħadd huma differenti, però l-astral ma jinbidilx għal kulħadd. Inti l-esperjenza li se jkollok differenti għal-mod tal-kelma, jekk inti mort Paċeville. Paċeville ma nbidilx għalik. U kellek esperjenza, jiena mort Paċeville l-istess baqa' u kelli esperjenza oħra. Ma nistax nifhem ġifieri kif in-nies jgħidu li jimxu. Jien ma stax. X'jiġifieri timxi? Ma qas nispjega, qas jien ma naf nispjega, jiena sa fejna fil hekk ara għaddej jisni ruħ, qas biss naf x'inhu eżatt. Jien ma nigwitax lili nnifsi. Tieni darba imxejt ftit żgħira imma awtomatika kienet il-ħaġa u kelli dik il-bed Ekku, jiena s'issa sem wasalt ukoll. Jiena proġettajt li l-nifsi qasnaf 7 jew 8 darbiet sewwa, però qatt ma kelli l-kontroll li nikkontrolla ngħid isma' rrid immur hemm, qed nipprova naħdem bl-intenzjoni, però qas biss nipproġetta ma qiegħed tasbor kemm niffoka jekk eżempju kif għatlek l-ewwel. Ngħid irid immur għal mod tal-kelma fi żmien il-farawni Kufu, ħanara u x'veru da difnu hemmhekk u le. Tista' tmur jekk toħloq l-intenzjoni fl-astrali tista' tmur. Bl-intenzjoni, tiffoka minflok ma tgħid ħanor ma nixtieqx norqod jew ma rridx norqod. Waqt dik il-fażi toħloq intenzjoni, tgħid iż-żomma qasira tgħid irrid immur hemm, irrid immur hemm, irrid immur hemm. Bupp! L-ewwel fażi vera easy għalija, it-tieni biċċa le. Min jaf x'qed jgħidu n-nies li qed jarawna. Allura kif fl-astral projection rom wieħed biss hemm li mortijena fih jew Mela, fir-realm astrali hemm ħafna pjanuri differenti. Mela, darbenu kont tajt spjegazzjoni wkoll hawnhekk. Mela, inti minn aspett spiritwali jiena ma mortx f'kull pjan. Sewwa, ovvjament m'għandix dak il-kontroll, però milli sissa irnexxieli niskopri dana ovvjament ma nistawx ngħidu isma' dana veru. Li huwa veru, nista' ngħid li huwa veru jiena huwa li mmort f'ċertu postijiet fid-dimensjoni astrali sewwa. Però il-pjanuri differenti nista' nitkellem fuqhom. Fuqhom kif naf jiena. Ma jfissirx li dawn huma veru realtà tista' tmur fihom. Jista' jkun, però ma nafx tistax tmur fihom. Jiena dik li ħassejtni ħiereġ hekk. Għax il-għaliex, mela, ħanidħlu daqsxejn fl-ispiritualità. Mela, inti għandek ejja ħantuha dan ir-ream astrali, ejja ħantuh forma. Ħalli l-moħħ jifmu, sewwa, għax inti meta tgħid dimensjoni x'inhi kif ħanaqbad nivviżwalizzaw. Qed tifhem, allura il-left hemisphere tiddik l-istampa biex tipproċessa fi kliem u fi ħsieb, sewwa, mela nużaw dik is-sistema, dik il-maniera. Ejja ngħidu illi id-dimensjoni astrali hija tonda. Sewwa,
u qiegħda tinkapsula mela għandek id-dimensjoni astrali. Ġo fija għandek dimensjoni oħra, sfera oħra li hija l-sfera eterika. Umbat ġewwa għandek l-sfera materjali, it-tielet dimensjoni. Mela għandek ir-raba dimensjoni, il-pjanura eterika u il-dimensjoni fizika dawk huma jibbriġġjaw il-xulxin. Sewa ġifieri għalhekk inti tista' tmur fl-astrali u mill-astrali tista' tmur l-eteriku, mill-eteriku tista' tiġi hawnhekk fil-realtà materjali tista' tmur fid-dimensjoni kristallika wkoll. Però jiena semmek għadni ma wasalx, jiġifieri fil-5 dimensjoni. Dawn kollha nistgħu naċċessawhom aħna meta aħna nużaw iċ-ċakras kif suppost, sewa aħna għandna 7 ċakras, issa n-numru 7 huwa numru simboliku u se ssibu frekwentament fil-Bibja bħal numru 6, bħal numru 12, bħal numru 13, bħal numru 40. Dawn huma numri simboliċi ma jfissru xejn ħlief il-messaġġ mistur. Sewa, il-numru 7 huwa il-numru komplet, il-numru perfett. Sewa, il-numru 6 huwa l-inkomplet. Infatti, il-kreazzjoni qiegħda maqsuma f'7 ijiem. 7 ijiem simbolikament, mhux letteralment 7 ijiem. Fil-Koran insibuh ukoll is-7 sema. Eżatt, 7 dimensjonijiet. Is-7 sema hija 7 dimensjoni. Issa dawk is-7 ġranet tal-kreazzjoni huma is-7 dimensjonijiet fil-ktib tal-Ġenesi wkoll. Sakemm il-kreazzjoni, il-Christ consciousness laħqet il-perfezzjoni tagħha fis-7 dimensjoni. Tajjeb, is-6 dimensjoni aħna nafu ħafna però mhux kompleti, inkompleti, is-7 dimensjoni hija completion. Is-7 mill-aspett spiritwali mhux metafiżiku, mill-aspett spiritwali huwa 12. In-numru 12 huwa l-infinità, il-kompletezza. In-numru 6 mill-aspett spiritwali huwa in-nofs ta' 12. L-inkomplet. Sewa, it-12 huwa l-komplet, is-6 huwa l-inkomplet bil-aspett simboliku spiritwali, metafiżiku l-aspett simboliku metafiżiku huwa n-numru 7. Fl-ispiritwali huwa 12. Għalhekk hemm dik it-tilwima minn ma jifhem xejlek li ta' 12 dimensjoni hemm, jaqbes jgħidlek li ta' 7 dimensjoni taw. Kollu lob bin-numri. Sewa, bejn tilwima bejn is-simbolizmu spiritwali u s-simbolizmu metafiżiku, meta dawn qed ifissru l-istess affarijiet. Metafiżiku jiġifieri ismu miegħu metafiżiku. Issa qed tissejjaħ issa qed tirreferi għal xi ħaġa etereali, bħal meta inti tgħid rajt ruħ. Ruħ x'inhi? Ruħ hija metafiżika. Għal xiex? Tara għal xiex? Għax tista' tara b'għajnejk fiżiċi, tista' tara bil-pineal gland ukoll. Ruħ. Eżatt, għax ikollha l-morontja tagħha, d-densità tagħha tkun id-densa, tkun għadha ħoxna. Fimt? Mhux letteralment spirtu li ma tarax, bħal meta spirtu ħażin taraħ forma ta' dell, għal-mod tal-kelma, qed taraħ għandu l-forma tiegħu għadha densa. Dak ġej mill-pjanura etereali, mhux mill-astrali, mill-etereali. Għaxu jrid jaqsam mill-astrali għall-etereali biex jidħol fil-pjanura fiżika. Dal-aħħar ġraw li 3 affarijiet strambi. Sawa? Ġrat li Andrew Zammi Soler nexlu jħipnotizzani at a point. Di tal-astral. Mbagħad kien hemm xi ħaġa eżempju li Mirko jaf biha u l-ex tiegħi u mbagħad intqajt ma' 3 min nies f'ġurnata li qalu li 3 l-istess ħaġa. Dik vera frikjatni. Ġifieri nar ma jafu daw tipo li fuq dil-ħaġa. U dik vera hekk ġabitni qed xillost qed jiġri. 3 min nies, ġifieri 3 min nies ma jafux x'kienu għaddej minn moħħi u x'kien għaddej minn moħħi li f'Mirko u l-ex-stage. Inti tista' semmi hawnhekk di jew tippreferi tħallija? Kont ħanija mill-podcast, letteralment qed da ġieli tkun ħataqbiż liċ-ċinga, fim? Okej. Fuq ċertu affarijiet. U tipo 3 min nies qalu li jara jfittilek taqaf mill-podcast tal-ostja. L-ewwel tqajt ma' wieħed, u ġifieri fl-istess ġurnata din semma wieħed. Tlieta li huma. Arra, istra. Ġifieri.
Għax ġieli nkun down, ħażin u tipo. Femta? Dika naħseb jiena dik fem nista' nkun żbaljat ukoll. U tlieta minn nies ma nafhomx. Issa. Għajt l-ewwel darba magħhom. Dik li hija fucking stramba, fim? Mingħajr mettilhom xejn dawn u hekk. Mela nipprova ninterpreta mill-aspett kif qed nipprova nasal għalija jiena sewwa. Irrelevanti jekk bniedem tafux jew le. Dawn isegwu daw in-nies. Ovvjament Mirko tafu. U min qallek iżjed barra Mirko? Le, Mirko u persuna oħra kienet taf. Ġifieri, tnejn minn nies. Inti semmejt li 3 persuni. Imma daw 3 persuni tqajt magħhom f'ġurnata. Dawk li ma tafx. Daw ma nafhomx minn dawn huwa. Imma jsegwuk. Jsegwuk, all right. Ma jfissirx, mela, irrelevanti jekk inti persuna tafix jew le, anke jekk qatt ma tkellimt magħhom jew qatt ma rajtu l-xulxin. Aħna inħarsu lejn xulxin fid-dinja fiżika, fid-dimensjoni fiżika bħala entitajiet individwali. Għalhekk niġġieldu ma' xulxin, għalhekk ngħiru għal xulxin, l-emozzjonijiet li ħalluna fidlan fit-toqba għax jiena minn għali jesma' inti sajjan biss. U jiena Kevin biss, jiena taf inti kompetizzjoni miegħek ego, jiena rrid iżjed minn rid nidher iżjed minnek dak it-tip. Aħna ma nafux li aħna l-istess ħaġa, aħna ġej mill-istess sors. Spiritualment, fiżikalment le. Fiżikalment meta nħarsu lejn xulxin, veru ġejm l-istess sors mill-art. Aħna ġejjin regeneration mill-art li nieklu aħna nerġgħu marru lura fl-art, dust to dust. Meta provajt infiem di l-Riki, jena eżempju li immaġina hemm żewġ feeds għaddejjin, żewġ live streams, waħda hija live stream hija realtà u l-oħra hija l-kuxjenza qed jinterrektjaw flimkien, però di m'għandix imponita fuq di u di m'għandix imponita fuq l-oħra. Eżatt. Tipo qed nifhem x'qed tgħid. Le, mhix hekk. Spjegajta naqra ħjar inti. Aħna meta nħarsu lejn xulxin biex nikkompetu ma' xulxin biex jiena nuri kemm naf iżjed minnek, jew kemm jien aħjar minnek, jew kemm jien kapaċi iżjed minnek, dik hija s-sens l-Adam consciousness, is-sens il-bestja, l-annimalesk. Sewwa, ħanidħlu daqsxejn f'mitoloġija. 666 the number of the beast. Għax aħna għadna fil-ġungla. Alright. Ħana la fakkarni fija, mela ħan minflok fil-Kristjaneżmu u fil-Bibja ħammorru mitoloġija pagana. Mela hemm dik il-mitoloġija partikolari ta' Theseus u il-Minotaurus. Meta daw skont din il-mitoloġija daħal hemm ġew biex joqtol lil din il-bestja. Illa li darba fis-sena daw kienu jissakrifikaw, ma rridx toħroġ, jissakrifikaw l-isbaħ tfajla verġini tal-belt, ġok Knossos, sewwa, Kreta. U da kienet il-prinċipessa kienet sa tiġi sakrifikata, sewwa, u ovvjament dan Theseus mar biex iżalva. Però metafiżikament dik hija ovvjament mhix storja veru. Issa n-nies ta' dak iż-żmien wara li ġiet inventata din l-istorja, jien naf wara 100 sena u hekk nies li ma kinux jeżistu fi żmien li kitbuha di, jgħidu l-allo ta' 100 sena ilu kien hawn monstru kien jeġġu dak il-labirint, qed tifhem kif ngħidu llum eżempju. Il-avvenimenti bibliċi veru ġraw ta' kontement li ma fejn taf, ma tafx. Kolla avvenimenti simboliċi. Allura daw kienu jħarsu lejhom kif il-Kristjani jew inkella il-Musulmani jħarsu lejn il-ġrajiet bibliċi, koraniċi u hekk. Però din hija storja illi qed tissimbolizza qiegħda tipproġetta il-fatturi fizjonomi tal-ġisem stess u qiegħda tikkonċentra il-fok tagħha fuq il-moħħ. Inti meta bniedem jintilef vizzju, x'jiġri mhux jintilef labirint ma jistax isib it-triq lura barra, intlift hemm ġew, ma nistax noħroġ. Għandek is-saqaf miftuħ imma l-ħitan imkaħlin u għolin. Ma nistax noħroġ minn hemm ġew jiena, ma nistax. Intlift hemm ġew. Sewwa, mela is-Salvatur irid jidħol għalik. Issa minn dan l-aspett daw mhux ħajjedu l-Christ consciousness, il-pagani, għalkemm mill-aspett tal-vant kien diġà jeżisti, sewwa. Però l-Griegi għalkemm mbagħad għandhom mistiċiżmu ieħor tajjeb ħafna, sewwa, li huwa tista' tgħid
paragon ma' elementi simboliċi gnostiċi u elementi simboliċi ezoteriċi kristjani, ermetiċi, pagani ta' kull nazzjon, jekk taqbad taqadhom kollha dawn se taqbad taqgħod l-erf kollu jinnaf tad-dinja u tgħid dawn kif kienu jiktbu dawn l-affarijiet 6,000 sena ilu. Mela veru kien hawn ċiviltajiet b'moħħ u b'konoxxenza li s'issa nafuha. Le, tibda ssib dawn is-simboli mistura fi skritturi 4,000 sena kellhom dik it-tip ta' mentalità dak iż-żmien, jew inkella jibdew jispjegawlek fuq il-ġisem, x'hemm ġol ġisem, x'inhu kapaċi jagħmel il-ġisem. Illallu kemm kienu bravi dawn in-nies, illum PhDs tal-lum għadhom ma jistgħux jifhmu kemm il-Bibja u waqqas il-letteraturi pagani. Jgħidulek dawn leġendi pagani mhux fantażija. Kif fantażija? Għandek kollox misturġo fihom. M'intix tifhimha mint. Għax bl-edukazzjoni kollha, bit-technical know-how, bil-professuri kollha għandna, s'issa għadna ma skoprejniex kif bnew il-piramida, kif għamlu hekk, kif dawn kienu nies eċċellenti. Imma kif tkellimtu intkom inti u David Patch fil-podcast li kellkom ta' David Patch, dawn iċ-ċiviltajiet sparixxew kien hemm breakaways fejn marru daw. Fejn marru daw. Mhix ixġew dawn l-idejat impressjonanti sal-aħħar kif minn fejn ġiethom din l-idea jibnu dik it-tip ta' struttura u għaliex bnew hekk. Għaliex bnew b'dak it-tip ta' ġebel 2.5 tan kull ġebla. Żomna, u qed ninsew ħaġa aħna. Biżna fuq xi ħaġa oħra imma. L-tempji li hemm illum fil-Greċja huma mibnijin fuq pedamenti ta' tempji iktar antiki. Apparti minn hekk jekk taqbadhom u tixbet lajn ħassib li qegħdin kollha in sync dritt qegħdin kollha. Jew ma tafx di. Le. Qegħdin kollha dritt sewwa, kollha in line qegħdin. Li hija impossibbli għax inti jrid ikollok aerial view biex tagħmel għad il-biċċa tax-xogħol. Ma tistax tagħmel għax inti għandek il-muntanji, għandek il-kerviċer tad-dinja. Għandek ħafna ostakli. Mela dawn qegħdin kollha online. Għalhekk jiena kont ngħidlek li Atlantis hija 9 kingdoms, jiġifieri kienet 9 postijiet u Atlantis hija d-dinja. U jiena għalija l-aljeni u l-UFOs li naraw ġara katastrofi kbira fid-dinja fejn inqeret kważi kollox u ħafna mill-materja ntilfet u ħafna mill-teknoloġija ntilfet u ħafna mill-affarijiet intilfu u daw telqu minn fuq din id-dinja u marru fuq outpost jew fil-baħar stess għax fil-baħar jħatmur fil-qiegħ ħafna mhux ħajaffettwa daqskemm qed jaffettwa fil-wiċċ u mbagħad again jekk ħatmur fuq outpost inti tkun immjun għall-affarijiet li jiġru fuq id-dinja, imma xorta qed fuq outpost viċin u qed tosserva x'inhu jiġri fid-dinja. Issa t-teorija hi li xi 75,000 sena ilu ġara dil-katastrofi. Fim? L-Eġizzjani kienu diġà in place. Ġifieri qed x'qed ngħidu, ġifieri diġà kien hemm xi ħaġa mill-Eġizzjani fejn ħallew skrittura u affarijiet oħra. Fil-Bibja msemmin, infatti. Ma aħna nafu l-piramidi huma mibnin between 14 to 12,000 years ago. Fil-fond taħħa tgħidlek illi ilhom mibnin ħafna iżjed. Il-tnejn l-oħra żgħar, il-kbira. It-tlieta l-huma, it-trio. Iktar. It-trinità le mhux hekk. Anki l-Sphinx hemm waħda telqet minnhom. Hemm kien tnejn Sphinx, inti dejjem ikollok tnejn Sphinx. Kif hemm waħda? Ekku. Ġifieri l-affarijiet illum il-ġurnata fajnejja jagħmlu sens imma mek noqgħod nispjega lil nies oħra jgħidu dax iż-żoppet. Imma ma jafux li nafu jien u daqshekk. Mhix hekk, le eżatt. Imma daw tal-Greċja ġifieri bħal mettejt inti isemmu affarijiet teknoloġiċi bħal pereżempju dik il-kokka intelligenti li hija mekkanika. Ma jisemmux li hija ħajja, jisemmu li hija mekkanika men u twassal il-messaġġi. X'il-ostja. Jew kellha bħal dak l-ilma li joħloq hologram minnu x'il-ostja jgħidulu tal-Greċja wkoll issibu. Mela daw kellhom xi mekkaniżmu xi ħaġa li kienet liquefied li di qed toħloq projection minn ġol likwidu. Allora qed tikkomunika ma' xi entità barra minn din id-dinja jew xi ħaġa oħra teknoloġija li hija. Jiġifieri hawn kien hemm xi reminiscences ta' teknoloġija li baqgħet hawnhekk u mbagħad jien naf telqet.
Fim ċirrit ngħidlek, jiġifieri hemm ħafna aspetti tagħha dil ħaġa. Imma kollox huwa intertwined mal-kuxjenza wkoll. Għax inti qed ituk breadcrumbs isma' tagħmilx hekk, jekk u il-fenomenu jażel ukoll jarbel kif, eżempju, inti tittina l-informazzjoni, jien jagħtawek ħloq del-podcast kemm mirko wara l-kwintiet miġnun daqsi li qed jagħmel l-editing, fim? Jiġifieri kollox huwa konness ma' xulxin, jiġifieri daħħa jieħdok ġo postijiet fejn iriedek hu mhux fejn trid inti. Eżatt. Eżempju, l-lum il-ġurnata I'm more humble minn 3 xhur ilu, jiġifieri. Għax tani daqqa, sammarni. Kemmen bravo, men. Jena biex nitkellem miegħek ħafna. U bravo nitgħallem. Mhix hekk ovvjament. Però meta persuna jitfa' l-armi mal-art, meta ngħid jitfa' l-armi mal-art, inti l-armi m'għandek bżonnhom fil-verità. Meta tajt għandi bżonn l-armi għax għandek l-edewwa, mhux qed nirreferi għall-edewwa nies, għax qed tibża minnek innifsek li qed tagħmel ħsara lilek innifsek, meta tpoġġi l-armi mal-art tiġi jumli. Għal xiex? Għax inti literalment m'għandekx minn xiex tibża. Mela l-umiltà tiġibek straight. Moħħok. Tnaddaflek moħħok. Meta bniedem ma jkunx umli jibda jara li l nnifsu bħala xi alla, daka mhux bniedem umli u mhuwiex bniedem straight u għandu bżonn l-armi għax qed jibża laħ jattakkaw l-integrità tiegħu, jattakkawlu kif għan nirreferi kemm inti famuż eżempju. Taf inti l-public image tiegħek u hekk li jagħmlu lek il-ħsara, u dak il-bniedem huwa ħin kollu ewer paranoid għandu bżonn l-armi l-ħin kollu. Inti bniedem illi m'għandek bżonn l-armi. Inti jiena kemm ili nafek xejn iżjed minn sena issa jew sena. Kif nafek kif qed narak issa? Nafek dak iż-żmien l-ewwel darba li ntqajt miegħek. Sewwa, ġifieri mhux qed ngħidlek. Għax veru. Qatt murejt ma mort id-dar u għax meta ssir taf il xi ħadd eżempju u jieħu l-konfidenza miegħek. Tibda taraħ tgħid tossja kemm hu differenti mill-ewwel darba li ntqajt miegħu dan. Meta jieħu l-konfidenza bniedem iġib ruħu b'dak il-mod. Mela minn dak l-aspett ġifieri dan bniedem naqafalt. Qed jagħmel l-image tiegħu biex jagħmel impressjoni fil-bidu. Tgħid tossjan fil-bidu tgħid kemm hu bravu, intelligenti, kemm hu hekk. U mat-tieni darba jibda jieħu l-konfidenza. Sewwa tgħid dan fals. Jien għandi l-intuition tiegħi instinkt nkun naf bniedem x'inhu li dak mill-ewwel isni kont naf li bniedem twajja bniedem umli. Mhux hekk ma nippruvax ninfluwenza n-nies ukoll laqas biss tjara kemm dal-aħħar. Mhux tinfluwenza n-nies għax l-influwenza hija ħażina, ma naħsibx li inti qed tipprova tinfluwenza n-nies. Qed nipprova nigwidhom għalfejn mort jiena, imma b'mod ta' kif jisibuh huma. Eżatt, mhux hekk inti isek qed tgħidilhom isma' jiena għaddejt minn din l-esperjenza, però mhux kulħadd jista' jgħaddi mill-istess bieb. Jekk inti tista' taħdem dik it-tip ta' rimedju biex tasal point B, tista' tagħmel xi ħaġa mhux bil-fors ħa tagħmel l-affarijiet għax jien għamilthom mill-perspettiva tiegħi. Mhux hekk u dejjem kont onest ma' kulħadd meta kont ħażin kont ħażin. Isma' għamilt ħażin ipprova tgħaddix minnha inti. Qed tiftaħlu għajnejh dak ikun. Pereżempju tajt il-ħaxixa ma marix ngħid isma' l-ħaxixa ħażina, jiena li m'għandix kontroll fuqha u llum il-ġurnata ngħid isma' m'hemmx fejn tmur iżjed. L-abbuż u l-ħażin huwa l-abbuż. M'għandix kontroll fuq għal-ħaġa allura aħjar bum stop għalija. Dik hija l-aħjar ħaġa ma marriċ ngħid isma' l-oħrajn pejpux ħaxixa ta' il-harm reduction huwa importanti. Inti mela inti f'din il-mitoloġija ta' Theseus, inti kont Theseus għax ħares lilek innifsek, iġġieled mal-bestja kien hemm dik il-ġlieda ġol-labirint u qtiltu. Ħarex lilek innifsek fid-dawl. Dik il-mitoloġija qed tfisser. Xorta ma soġġett tal-isballa x'inhu man, jiġifieri I can relapse. Alla ħares le. Din il-mentalità meta jgħidulek illi aħna nitwieldu bid-dnub. X'iridu jgħidu bija nitwieldu bid-dnub. Ħadd ma jitwildu. Mela xi ħadd perfett. Inti mhix mid-dnub mhix dnub din għalija falsa. Ija, bħal meta tgħid superstizzjoni. Xi dnub jeżisti. Hemm l-iżball u m'hemmx żball. Jekk inti għamilx mill-iżball ħasra titgħallem kif qed toqgħod tgħid li għamil dnub. Xi dnub hu? Kollox żball, il-ħażin hija hemm biex tagħmlu biex titgħallem minnu. Bħal din tas-siġra biex Adam u Eva ma jaqtawx mill-frotta. Alla qallhom. Simbolikament, ara ma taqtawx minna ta'
Ma qallhomx ma tistawx tieħdux minna x'tmutu. Tinqabdet u ħadet minna għal xiex. Jiena il-liġi tgħidli toqtolx. Però ma tgħidlix ma tistax toqtol. Toqtolx, għax wara mill-konsegwenzi jien nista' noħroġ minn mur noqtol xi ħadd. Xi ħadd ħajwaqqafni jien? Le, fil-verità nista' noqtol lil min irrid u kemm irrid, però wara mill-konsegwenzi il-liġi li se twaqqafni, però ir-regola tal-ħajja hija waħda. Sewwa, id-deċiżjoni f'ħajtek dik l-unika regola li hawn, il-ħajja ma tikx liġijiet, għamel li trid għamel, però id-deċiżjoni tiegħek twittilek it-triq għal konsegwenzi tista' ġi konsegwenza tajba x'inti għamilt it-tajb jekk għamilt il-ħażin għandek konsegwenzi żiena sieħbi karma hu il-karma. Ġifieri aħna meta noqogħdu nħarsu lejn x'dnub u mhux xi dnub. Xi dnub jeżisti. Gdibt il xi ħadd, issa xi ħadd qed jigdeb lilek, mhux kulħadd hekk fid-dinja, kulħadd tifaqqaħħa ma' wiċċ kulħadd. Aw aħna minn dawk nitalmu mill-iżbalji. Jekk jiena darba minnhom jien naf sraqt xi ħaġa u xi ħadd saraq lili ngħid issa naf xi tfisser. Jiena gidmuni gidma tlieta minn nies jiġifieri dak il-ħin meta wara tlift kollox u kont tlift kollox u daqshekk m'hemmx fejn mur iżjed u tipo tajt qalbi minn kollox. Għalihom kont sejjer jiġifieri il-ħaġa hemm qiegħda u mbagħad tibda tgħid kif bniedem qatel il-bniedem ħadd ieħor. Dejjem hemm action u reaction għal l-oġġett. Jiġifieri mbagħad how you and things defines you from others. Issa l-ħaġa taf x'inhi? Il-ħaġa li torbot kollox. Meta tgħid tiltil xi ħadd, tiltlu ġismu int. Mhux hekk. Lilu ma qtiltux. Xorta qalbi problema. Tgħidli qed tipprova tgħaddi messaġġ fil-qtil ukoll, mhix ngħaddi messaġġ. Inti tibrot il-filosofija dik li tipprova tifhem kollox anke li żjed ħaġa assurda, sewwa. Qtil huwa jisodaq li hu apokalissi. Apokalissi għal bniedem li jkun qatel. Naqsekku. U apokalissi għal dak il-bniedem li miet. L-apokalissi tkun għal dak li miet probabbilment, għax hu se jerġa' jibda mill-bidu. L-Iżraeliti kienu jemnu ħafna fija di, jekk bniedem se jagħmel ħażin oqtlu. Ħalli ma teħx ċans jerġa' jaqa' fit-toqba miskin. Astja. Qed tifhem? Oqtlu. ħajarġa' jibda. Però dik ħażina. Għax inti jekk ħad toqtlu kull meta jagħmel żball da alla ħajarġa' jibda mill-bidu kull darba. U qas jaf x'jagħmel. Għalhekk l-evoluzzjoni hija tajba titgħallem mill-ħażin tiegħek stess. Jekk inti qatt mi se tara dlam ħatara d-dawl biss, tibqa' ċassat. Ma tafx xi tittamel. Inti dejjem titla minn isfel biex tmur fuq. Jekk m'għandek fuq sax titla fuq. Ġifieri dak iż-żmien kienu jaħsbu l-isma' dak qed jagħmel ħażin ma loqtlu. Eżatt. Jekk kienu l-Iżraeliti jekk il-regoli możajċi jekk kienu, jekk bniedem jaħżin oqtlu kienu jħaġruh. Bil-familja, bil-ħmar, bil-baqar b'kollox. Dak kollu li jotiegħu jeqirduh. Lalla. Ħalli ma jikkontaminax lill-oħrajn. Moralment ma kienx. Le, ovvjament, issa dawna kienu jsiru veru. Dawn kienu jsiru veru, però mill-aspett simboliku bibliku dawn qegħdin fil-Bibja wkoll għax qed jagħti l-aspett storiku. Kif għad l-ewwel ma jfissirx li għax għandek qed tissemma Ġerusalemm u qed jissemma Erodi u qed jissemma Pilatu, mela allura din storja veru. Jiena nista' niffabbrika storja sħiħa u nsemmi lilek, inti persuna veru, u nsemmi l-Mirko persuna veru, però nista' noħloq storja sħiħa ma tkunx veru. Però n-nies għax semmejt lilek jgħidu din veru ġrat, qed tifhimni x'qed nipprova ngħid. Nista' niġġenera storja sħiħa jiena jgħaddu 3 snin, ħadd ma jaf li fabbrikaj din l-istorja, però użajt nies veru. U tista' tiblaħħa int stess tant iddum tirrepetiha ġo moħħok. Ma żmien tiġi veru, tgħid veru dik ġrat jew le. Tibda tistaqsi lilek innifsek, self-deluded tiġi inti. Għalhekk pereżempju ċertu hypnosis ma jaħdmux għax tkun printed ġo moħħok. Ġo moħħ. Ekku. Il-moħħ tant huwa kumpless. Għalhekk inti mill-moħħ imbagħad għandek il-pineal gland hawnhekk, sewwax minn inti minn hawnhekk titlaq fl-infinità. Aħna għandna 7 ċakra sarġajna, numru 7. Il-numru 7 huwa n-numru komplet. Sewwa għandna 7 ċakra, għandna il-crown ċakra, għandek il-pineal gland, għandek it-throat ċakra, sewwa, għandek solar plexus,
Għandek ċakra oħra hawnhekk, solar plexus hawnhekk qiegħda. Madonna di xini, nsejt, ċakra sejx jisumhom bl-ismijiet. Għandek ċakra oħra fuq iż-żokra eżatt, u mbagħad ċakra oħra fl-organo tiegħek sesswali biex niftehom. Għandek 7 ċakras, sewwa, u dawk huma il-livelli illi inti titla' minn dik l-allegorija li semmejt id-darba oħra ta' l-istorja ta' Ġesu, mitwelid sal-mewt il-kruċifissjoni, inti tfisser illi dik l-istorja tal-ħajja ta' Ġesu u n-numru 33 qiegħed jitla' mill-los sacrum, mis-sacrum bone, sewwa, fejn jiġi ġenerat kuljum dan il-fluid, il-sacred fluid, sewwa, jitla' 33 spida fil-vibra ta' sinsla tad-dar u jissallab f'Golgota. Il-kruċifissjoni niftakru flank u s-salib tal-ħajja eterna. Sewwa, issa meta tissallab hawn fuq. Ġifieri inti ftaħt il-bib tal-eternità, dak li tfisser il-ħajja ta' Ġesu mhix veru seħħet dik il-ġrajja li kien hawn dan il-bniedem, seta' kien hawn dan il-bniedem kien jimxi dak l-istil profeta jew inkella studjus fil-faxxinu tal-Griegi li kien jivvjaġġa l-emmula u jiftaħ moħħ in-nies, però mhux li jagħmel il-mirakli u jagħmel dawn l-affarijiet. Dak imbagħad tħallna fl-aspett simboliku kif kienu jirrakkontaw l-awturi sakri fil-Bibja biex jgħaddu jaħbu l-messaġġi tagħhom. Però dik li ġrajjek tfisser inti mill-los sacrum tlajt f'Golgota, the place of the skull kif insibuha fil-Bibja, sewwa, u hemmhekk issallab. U l-kruċifissjoni tfisser li tissaħħaħ. Inti tissaħħaħ fuq is-salib kif għamel Mosè qabad is-serb u tefa' fuq is-salib. Għandek is-siġra tal-erf u s-siġra tal-ħajja. Is-serb jirrappreżenta l-erf. U s-salib jirrappreżenta l-ħajja. Sewwa, s-siġra tal-erf u s-siġra tal-ħajja. X'għamel tefa' s-salib, is-serb fuq is-salib. Mela s-serb f'dan il-mod qed jirrappreżenta lil Ġesu Kristu, il-Christ consciousness. U s-salib hija l-ħajja ta' veru meta tissallab hawn qed tissaħħaħ. Fejn rajta dik il-pittura? Is-serb fuq is-salib, Madonna. Gustav Dore probabbilment. Gustav Dore, inċiżjoni. Interessanti, ostja. Issa jekk biex nibqgħu fil-kunċett tal-Pioneer Gland, il-Knisja dawn l-affarijiet kollha tafhom, però mhux qed tgħidhomlok. Inti meta tmur fil-liturġija tgħidlek ħafna stejjer tajbin però tispjegalek b'mod tajjeb ħafna l-qassis jispjegalek b'mod tajjeb xi qassis filosofu. Sewwa, però huma mhux qed iħarsu lejn l-iskrittura sakra bħala ġrajiet li ġraw storikament. Sewwa, u ma jirrakkontawx b'dak il-mod simboliku il-bniedem taddilu l-messaġġ li intenzjonalment li jifhem il-bniedem, sewwa b'mod kollettiv. Dawn qed jaqbdu qed jassorbu l-istorja minn aspett realistiku u qed jgħidu isma' Ġesu mar ikkalma t-tempesta u mbagħad niżżel ix-xbiek u tellaw jinnaf 500 ħuta. U l-oħrajn ma qabdux Alla jinnaf jgħidu l-huwa bobinu wieħed. Qed tifhem ġifieri dawn huma kollha ser bombastiċi illi qed ituhom attenzjoni mill-aspett romantiku letteralment kif qed taqra novella. Ma ninsewx ukoll imma kif li dak iż-żmien kienu jmorru taħt l-art. Taħt l-art għandek l-acoustics. Mhux hekk, ekku. Apparti minn hekk, meta kienu jagħmlu l-acoustics u kienu jużaw tip ta' herbs u liquidi u fluidi mill-bniedem ukoll. Biex joħolqu ċertu psychedelics li kienu jidaħluhom ġoroms għax inti jiena issa nafaj xi jisma' dawn. DMT u hekk. Eżatt, imma biex toħroġ minn ġod ir-Rom għal-ġenna u set naqbad nifhem għadi għax ġrat lili. Menta krit għalli qed nisma' daw biex tissinkronizza il-moħħ. Mbagħad tibda tgħid hemm ċertu affarijiet oħra, mbagħad issib isma' 7 MHz. Numru 7 ġajna. Fim ċerrit ngħidlek, jiġifieri dejjem hemm daw l-acoustics li ma tantx inqabdu mill-widna sew. Eżatt, proset. Imma da tip ta' vibration hemm in-numru 7 reġa' l-ostja kif jista' jkun men. Jew 714. Fim ċerrit ngħidlek, hemm ċertu riċetta li din firdet ma' żmien ukoll ċertu knowledge. Intenzjonalment infirdu dawn l-affarijiet. Le, intenzjonalment. Ħanejdlek eżempju. Il-piramida għandha l-acoustics ukoll. Kbira. L-oħrajn m'għandhomx. Il-piramida kbira għandha ċertu acoustics ġifieri li jirriflettu bħal tempju li għandna Malta taħt l-art. Proset.
Ifhem, dawn iċ-ċrieki u l-fratellanzi sigreti sewwa, kulħadd jaf bihom. X'jingħat hemm ġew ma jafux. Kollha jafu bihom dawn il-messaġġi simboliċi u l-Knisja Kattolika mhijiex eċċezzjoni. Eżempju, inti meta tidħol fil-Knisja x'tagħmel? Idbil subajk ġol ilma u tagħmel is-sinjal tas-salib hawn. Is-sinjal tas-salib hawn tagħmlu. Għal xiex tagħmlu ma tagħmlu ġew. Għal xiex tagħmel is-sinjal tas-salib għax issallab fuq Ġesu, is-simboliżmu hemm qiegħed. Ħantija iżjed saħħa di. Mela Ġesu fejn issallab? Fuq Golgota bejn żewġ ħallilin. Il-ħallil tajjeb u l-ħallil il-ħażin. Xi simbolizzaw daw? Għandek Ġesu huwa il-pineal gland. Għandek il-ħallil il-ħażin ġesmas minn għalija ġesmas li jirrappreżenta il-left hemisphere dik li tixbdek l-isfel il-ħin kollu, is-Satan għatijak il-nifsek, l-għadu, il-bestja, għaw għandek liħor, il-ħallil it-tajjeb, il-ġesmas. Minn għalija kizimom. Sewa, iklet tislaleb. Ġesu fin-nofs, left hemisphere ħallil ħażin u right hemisphere ħallil it-tajjeb. Kolla għadinem, kolla jafuhom dawn iċ-ċrieki, pero ħadd ma jġejlek isma' hawnhekk għandek xi ħaġa veru importanti, Iffokka fuqha, ħadd tiskopri l-ħajja verament x'qed toffrilek, ma tarax. Itgħallem din is-somma għax hekk se ssib xogħol ta' hekk iriduk lilek. Moħħok jiġi mimli bil-kaboċċi ħalli tibda tħallas it-taxxa. Li ħajġekkjawlna ħajjitna dell-edukazzjoni kulħadd tiffissat it-tfal imsieken farraknihom. Kif tispiċċa l-iskola privat. Illa Madonna daw it-tfal jaħasra. U fej x-xogħlijiet li jispiċċaw. Il-ħaġa hi, eżatt. Imma l-ħaġa hi illi minflok it-tfal qed intuhom attenzjoni tat-tfal li huma, ta' fjuri li huma dawn, jaħasra diġà qed nittrattawhom ta' adulti, dawn qed ibatu iżjed mill-kbar. Dan tifla u tifel ta' 10 snin titqajmu fis-sitta ta' filgħodu biex jaqbad il-van. U x'kien jiġi mill-iskola fis-sata jew nofs iklieta ta' wara nofsinhar irid jkompli jagħmel il-homework u wara jrid jistudja. Illallu ballu jinġiel it-tifla tiegħi tgħidli mhix din id-dinja. Tistudja l-vjolin, il-kbira, sewwa u titgħallem il-pjanu. Fi żmien l-eżamijiet, sad-9 ta' filgħaxija tistudja. Okej, għax inti issa la tħalt għal din is-sistema. Mhux se taqbad u tarmi l-istudju li għamilt għax il-futur hemm qiegħed qed jistennik. La issa qegħdin ngħixu ġo din in-nasba, ma tistax tagħmel mod ieħor, sakemm ma taqbadx tiemigrat mur ġo ġungla u ta' tifforma s-sistema tiegħek ma qegħdin ngħixu ġo din il-ġungla. M'hemmx mod ieħor, tittisfen maż-żifna, mad-diska li jdoqqolek. ċertu affarijiet importanti bħal tobba affarijiet oħra. Ejwa, ovvjament. Ma tix tarmi kollox hu. ċertu sistemi. Is-sistema hija is-sistema tajba, però qed jużawha b'mod ħażin. Eżatt, dik. Hija għadda tajba jekk din hija għadda tajba se tagħmel ġid biha, però tista' tuża biex tagħmel ħsara wkoll. Biex tista' żżomm kollox stagnet, u kif qed tgħid inti tista' tagħmel ħsara billi żżomm kollox stagnet u ma tistax tifrex iżjed. Eżatt. Postijiet oħra. Pereżempju hawn Malta ma nafx kif m'għandniex fuq dan hawn parapsychology. M'għandniex hawn Malta parapsychology. Jekk toqgħod tara, min jistudja parapsychology hawn Malta, l-aħħar imorru jgħidu ħaniftħu sezzjoni tal-parapsychology għax min jaf kemm jaqalgħu edukazzjoni mant l-oħrajn. Mela. Għawek għas, li ma jkunx David ċenzata għawek jiġu jitkellem mi. Ħadd ma jiġi jitkellem u stidinna ċenzati ta' biex jiġu għawek u nis tal-knisja u affarijiet oħra ma jiġux. Ma jiġux. L-ħaġa jew jibżaw li jikkonfrontaw li. Le, ma naħsibx ta' jena, naħseb jena il-fatt li huma jkollhom karriera stabilita jinnaf jew l-università jew l-isptar. Allura huma ma jkunux huma jżommu dik iċ-ċertu pride waħda sewwa illi għax jiena niffurma parti minn din l-università, allura għalihom jekk se tmur f'podcast illi umilment jistiednu lil kulħadd. M'hemmx differenza bejn avukat u bejn ġardinar għalik hekk narak jiena bniedem li jekk tħares jiena nara l-kulħadd l-istess. Jien ma tagħmilx differenza bejn
avukat u kien nies ta' triq. Jiena b'xejn bniedem. jekk ikun dak il-bniedem. Imma mekk ħarsu Jekk lejha. dak il-bniedem huwa razzist, jekk ma jinteressanix jiena nieħu intervju kulħadd das li hu kulħadd uman. Dik hija l-umanità. Dik hija l-umanità, però huma ma jarawx hekk. Ne ma jarawix hekk. Huma jżommu l-praj tagħhom, jżommu r-rank tagħhom jgħidulek ma tarax jiena ħammur f'dik il-podcast. Għaliex le. Inċed taħseb li jien skużi. Veru? Ekku, jien hekk inħares lejha. Jien bħal ma dejjemet jiena nieħu intervju kulħadd anki x-xitan kien bżonn. Mela, ħankomplu daqsxejn fuq is-simbolizmu issa. Illa lix ma rridux intawlu, ma nafx jien jekk tidu nkomplu nistgħu nkomplu. The Four Horsemen. Dik hija faċli. Dak huma l-emozzjonijiet. L-emozzjonijiet dawk. Isibuh fl-Apokalissi. L-Apokalissi ma ħanajdlek, l-Apokalissi. Dik hija faċli ħafna l-avveniment. L-simbolizmu. Għandek l-emozzjonijiet, għandek l-abbijat huwa tajjeb. Għandek l-iswed huwa l-ħażin, għandek l-aħmar huwa l-emozzjoni, il-height in the emotion u li ħorx kien bħalissa. Abjad, iswed, kannella u jisu gris. Lex kannella? Għala. Abjad, iswed. L-aħmar jiġi kannella. Aħmar il-ħajt, aħmar l-emozzjoni. Il-kannella. Sewa, mhix daqshekk importanti din. Għax tantem allegoriji. Pinġejta ma. Ejwa, rajta. Tantem allegoriji fil-Apokalissi, eżempju jinnaf, ħaniprofa niftakar koċ simbolizmu fil-ktib tal-Apokalissi. Ovvjament, issa ħanitkellmu fuq l-Apokalissi. Mela, għandek il-Ġwanni, illi jgħidulu l-awtur tal-Evanġelju ta' San Ġwan u l-istess kien l-awtur tal-ktib tal-Apokalissi. Sewa, mela ħanitilqu minn dan il-punt l-ewwel. Apokalissi, kif bdejna fil-bidu, ġejja mill-verb Grek apokalipsis. Sewa, illi minna nifisa aħna qed norbtuha ma' konnotazzjoni katastrofika. L-aħħar tad-dinja, gwerer, ġlied, diżastru fl-umanità u dawn ir-reliġjużi qed jorbtu ħafna fuq din il-teorija għax qed ngħaddu minn ħafna tgerfix bħalissa żewwa preżenti fejn qatt ma kienx hawn tgerfix fid-dinja. Fejn qatt ma kienx hawn gwerer u mart u taffiċ u ġlied biex kull fażi fl-istorja tad-dinja dejjem kien fejn kien hemm il-bniedem hemm it-taffiċ. Sewwa issa. ċew diżastri naturali. Disastri naturali, dik hija d-dinja u qed tagħmel l-evoluzzjoni tad-dinja u ċ-ċiklu tagħha ġifieri. Ġifieri dawn huma affarijiet normali. Anke di tat-temperatura tiela t-temperatura. Xar snin ilu. Jekk ma kienx taqbes fewwissu il-35 grad, tgħidha mhix sajf hawn Malta, għax hawn Malta dik in-natura ta' Malta. Imma l-problema il-kesħa l-problema, fil-kesħa ma jikber xejn. Ejju ma mista tagħmel xejn. Iżin jekk tiksaħ id-dinja l-erdaħ. Le dik ħażin ħafna nibża minna ħafna jiena. Ħafna nibża minna. L-estrem nibża minnu. Jekk sħana estrema, ovvjament ħażina ħafna imut kulħadd. Kesħa estrema ħażina għax imut kulħadd, sewwa it-tnejn huma ħżiena. Però ma nistgħu nagħmlu xejn aħna. Issa qed norbtu ħafna il-kelma apokaliptika ma' xi katastrofi. Il-kelma mela jekk naqbdu daqsxejn qed jiġini l-kalendarju tal-Olmek f'moħħi. Dak li qed jgħidu l-kalendarju tal-Maja, dak mhux tal-Maja, dak tal-Olmek. Tal-Olmek, dak ta' qabel il-Maja. Dak il-kalendarju tal-Olmek. Dak kienu flimkien mal-Maja. Ma kienux flimkien. Dal-aħħar skoprew li kienu 5000 sen ilu. Kienu jgħixu side by side. Le. Iwa, sabu l-evidenza li at one point daw kienu iktar teknoloġiċi l-Olmek kienu Eġizzjani. Infirxu. Le purament Eġizzjani. L-Olmek. Meta tinsemmu l-Maja, ħat immorru isu 500 sen ilu. Jiena tisbeħ 5000 sena ilu. Le, da, mill-li jider kienet hemm xi Olmek hemmhekk. Sawa, fej kienu jgħixu flimkien mal-Maja. Kienu ħafna tribujiet ta'. Ejja, ma x'aktarx kienu jgħixu flimkien, kienu ħafna iktar. Kien hemm l-Inkas. L-Astak, ejwa, l-Astak kien stat militari su Russja.
U jekk toqgħod tinnota r-Russja terġa' tadatta dik is-sistema li kienu qed jużaw l-Aztek. L-Aztek kienu tribu qawwija ħafna, pero biex jiena ma rridx nidħol fi tribujiet Amerikani. Li rrid ngħidlek Storja darba naqbad il-kalendarju tal-Olmek sewwa, issa dan pinġew ħażin. Kien hemm tnejn ma' kalendarji. Dak il-kalendarju l-famuż illi fit-2012. Tal-Baktums u liħor. Tal-Baktums. Illi da, ovvjament, kien hemm nies li bdew jimpalaw li kbar, min kiteb xi ktieb fuq katastrofi li sessir fit-2012. Films, qed ġifri dan użawh bħala means biex jagħmlu li kbar. Infatti jirnexxiedi, però l-aħħar tad-dinja ma waslitx għax din hija misinterpretazzjoni oħra tal-bniedem kif iħobb jagħmel minn daqshekk jagħmilha daqshekk u din qatt ma sew mbagħad wara nindunaw. Għawadna, ma ġara xejn. X'kien dak il-kalendarju qed jgħid? Ħajja ġdida, regeneration, recycling. Mela aħna anka meta mmutu hekk jiġri, recycle. Għalhekk aħna ngħixu għal dejjem il-ġisem leha. Il-ġisem jispiċċa taħt l-art, jikluh id-dut, min jaf jerġa' jiġi, ikkakku klem, tiġi daqsxejn tiġi demel, tassorbik is-siġra, ċiklu ieħor mis-siġra tiġi werqa terġa' tinxef jiġi xi annimal jieklok. ċiklu sħiħ, imma l-ispirtu ma jmut qatalek l-ewwel jiena għatlek il-mewt ma teżistix. L-ewwel konna se nitkellmu daqsxejn fuq il-pjanuri tal-asra li jekk ikollna ħin nitkellmu fuq wkoll. Biex inżomm daqsxejn mal-ħin ukoll. Il-kunċett tal-kalendarju tal-Majja qisu qed itina mirror image tal-Apokalissi. Għax l-Apokalissi tfisser fil-veru sens tal-kelma Griega revelazzjoni. Għalhekk infatti dan il-ktieb fil-Bibja jinstab l-aħħar parti tal-Bibja. Għaliex fl-aħħar parti tal-Bibja? Immaġina inti qiegħed tara film, x'tistenna fl-aħħar parti tal-film? Mhix sassir taf kollox kien jiġri fil-film, inti jekk ma tarax l-aħħar parti tal-film, ma rajt xejn mela. Sewwa, jekk inti il-fulkrum tal-ktieb jew tal-film qiegħed fl-aħħar, mela l-aħħar parti hija l-iżjed parti importanti. L-iżjed ma għax hemmhekk se tifhem kollox. Tgħid tara naqra dakin illallu. Film skeħ issa għandura għax revelation. Deleted scenes li jkunu jagħmlu. Eżatt. Fl-aħħar ġifieri tal-credits. Kun hemm biċċa parti tkun deleted u jitfgħuha fl-aħħar. Tgħid l-ossi tibqa' taraħ sal-aħħar. Għalhekk mela ġarek. Mhux hekk, imma l-parti tal-Apokalissi qiegħda fl-aħħar għaliex huwa mhux Apokalissi jismu. L-Apokalissi hija kelma attrajenti. Sewwa, u iżjed meta bl-Ingliż jgħidulek it's a very hija ħafna materjali għax fija mouthful jgħidulek bl-Ingliż. Din il-kelma mouthful, it's a word li mimlija materjali, sewwa materjal. Il-kelma rivelazzjoni minnaħa l-oħra għandha xi ħaġa x'tgħaddilna xi ġifieri għandha xi ħaġa ġifieri hemm xi ħaġa illi hija nieqsa mill-Bibja u ħassiba hawnhekk biss. Mela ħanerġgħu naqgħu fil-kunċett tal-Kristjani u l-Antikristjani. L-Antikristjani qed jgħidu li Alla kien Luċifru illi fetħilna l-bieb sewwa u Alla ħowda it-tuffiħa jew il-frotta Alla xbija sassir taf dak li jafu l-Allat jew li jaf Alla fil-aspett Kristjan sewwa. Però aħna qed nitkellmu fuq is-siġra tal-erf. Mela hija naqbdu s-siġra tal-ħajja li fil-bidu warrabnija u għedna di ma tawwix attenzjoni. Fil-ktib tal-Apokalissi mhux waħda hemm siġra tal-erf hemm ħafna. Fil-ktib tal-Ġenesi hemm miktub wara li tkeċċew Adam u Eva mill-ġnien niżel il-kerubim bl-ordni minn Alla biex iħares din is-siġra biex xabla tan-nar iddur hemm. Biex ħadd ma jmissa, xi tfisser di tgħidli żikk. Żikk, da xallaw. Tefa l-gwardja ma ħad is-siġra biex ma nsirux bħalu, biex ma nafux li jafu. Dik is-satanisti u l-Luċiferjani dik qed jaraw. Għax ovvjament ma waslux sal-aħħar, waqfu hemm kienu impazjenti u ma jafux ġara mbagħad, qabdu għalqu l-bib u konkludew hemm. Fil-ktieb tal-Revelazzjoni hemm simboliżmu illi
fl-aħħar mill-aħħar inti se tiġi tifhem il-ktib tal-Bibja kollu għax inti jekk taqbad mill-bidu sal-aħħar is-Salvatur, is-Salvatur, is-Salvatur. L-umanità taqa' fi dnub, waqgħet ġo toqba daħlet ġo labirint, jiġi s-Salvatur isalva. Dejjem l-istess storja però minn kunċetti differenti, dejjem l-istess. Issa hawnhekk sa tkun taf min hu s-Salvatur. Inti stess. Inti stess is-Salvatur fil-ktib għalhekk Revelation ħadd xi ħaġa li int mhux qed tistennija. Jien is-Salvatur? Mela ismaħħa. Mela fuq il-gżira ta' Patmos, da Ġwanni sewwa ġie eżiljat fuq il-gżira ta' Patmos. U hemmhekk l-anġlu għallu taħ scroll tal-karti għallu kulu. U dak kielu. Ir-reliġjużi jgħidulek dik storja veru għax Alla jista' kollox da qabdu kielu l-iskroll. Għallu ġo l-istonku se jkun qares, għallu però ġo ħalqek għallu se jkun ħelu daqs l-għasel. Xi tfisser di? Jekk inti se tisma' xi ħaġa jew inkella ħadd tiddeġerixxi xi ħaġa jien naħduha minn aspett ta' diġerizzjoni jew kif tissejħ il-kelma. Jekk inti se tiġġajdigestja xi ħaġa ġo moħħok illi tinstema' ejja nagħmlu hekk, biex nagħti spjegazzjoni iżjed ċara pornografija sewwa, mistax inkun xarp iżjed minn hekk, jew straight iżjed minn hekk. Tinseb tgħid pornografija tfal, eżempju tfal jien naf 13 sena, 13 sena, sobien ħanejdu sobien. Din l-attrazzjoni bħal kalamita. Iwa rritna roħ dik il-mara minn ġafx parżejżit għandha hekk, x'kien jarħib għalek hekk. Jittrauma ruħu. Xin jara jibda jara xeni jiġifieri, sewwa. Dik tfisser. Kulu l-iskroll. Sewwa. Ġo zaqqek sa jkun qares, imma ġo ħalqek sa jkun tajjeb. Xi tfisser dik? Ġo ħalqek sa tobu tajjeb, però x'kien jinżel hemm isfel ħajjagħmilek ħażin għax ħadd tispiċċa ġo toilet. Naħseb li għalhekk jiena ċertu affarijiet jinżammu sigreti wkoll ta'. Jinżammu segreti biex ovvjament il-konxu tal-bniedem ma jinfetaħx. U aħna nibqgħu impriġonati fil-rejam fiżiku biex ma tevolvix. Immaġina kieku li l-Amerika. Tibqa' ignorant fid-dlam. Immaġina ir-recycle, skużi, ħalli ir-recycle minflok inti jekk inti f'din il-ħajjar nexxielek tiskopri ċertu affarijiet u ċ-ċiklu li jmissa tkompli tibni fuq dawk. Iċ-ċiklu li miss inti se toqgħod repeater bħall-iskola. Jekk qatt imqareb jew ma ġibx hekk se tarġa' toqgħod repeater biex niftehmu. Inti jekk se jiġrilek eżempju. Anthological shock. Ekku, eżatt. Palma ġara li meta tkellimt ma' wieħed minn barra minn Malta, tipo meta issir taf x'inhi r-realtà tieħux dak ix-xokk imma. Ekku, eżatt. Dik li tfisser issa taf x'qallu mbagħad l-anġlu. Mhux kulħadd jaċċettaħħa. Le, ma jaċċettawiex għax m'għandhomx l-istess livell ta' konxu forsi. Jew għax ma jkunux esperjenza ma stess. Mbagħad qed tissemmi li minn xi ħaġa oħra jinżammu sigreti inti, alright, ma ftemniex minn hemmhekk għax tant qiegħed fuq is-simboliżmu bħalissa allura moħħi hemm għax tipot qed nagħmel correlation ma l-istess ħaġa. Iva. Tkellimni. Mhux kulħadd jista' jieħu dak ix-xokk daqskemm jista' jieħdu ħadd ieħor eżempju jekk tkun taf x'inhi xem vera fil-Apokalissi isma' hemm di isma' din ħatolqtok jekk ħatiħodha ħażina bħala xokk, imma dik hemm toma tajba tipprova tużaħħa u tgawdiha sakemm tista'. Ekku, eħe. Issa dik it-toma tajba, però li se tagħmellek il-ħsara. Sewwa? Ikkonvertija f'tajjeb, ikkonvertuha f'tajjeb. U l-anġlu għallu mur issa ifresh dak li ħattinti fis-seba' knejjes Patmos, Smirna, Efesus, sewwa, hemm 7 knejjes mhix veru. Il-knejjes kienu jeżistu għalhekk dejjem ngħidlek illi il-kunċett storiku qiegħed hemm però l-istorja mhux veru ġrat. Għax dawn Efesus eżempju veru kienet Smirna kienet teżisti wkoll ġo Turkija. Ħalli Karnasus, kif? Kienu l knejjes jisom tal-bidu. Eżatt. Issa tinsix 7 knejjes, x'inhu ma daw is-7 knejjes? Iċ-ċakras, is-7 ċakras, is-7 power centers. Inti
it-tempju, x'inhu it-tempju? It-tempju x'inhu? X'fejn tmur titgħallem? Il-ġisem, il-tempju u kol. Tempju għawijat. Inti meta tajt nikkontempla minn hemm ġejja mit-tempju. Meta l-Mose għallu ibni li tempju, ma tużax serriq jew pol jew mazza biex niżżel il-ġebla. Kif ħan ibnieh da t-tempju? Jew dal-artal kif ħan ibnieh? Mistax nibnieh. Aħna rridu morru barra mill-kuntest tal-binja fiżika, għax da mhux it-tempju fiżiku qed jitkellem għal dan it-tempju. Imma dak ma tibniehx b'affarijiet fiżiċi, materjali, mela qed jitkellem dwar dak il-portal dan hawnhekk il-pineal gland illi minn hemmhekk inti se ssib l-art imwiegħda fejn Iżraeliti l-umanità se jidħlu fl-art imwiegħda lilhom. Din l-art din imwiegħda lilek, issa inti tiskopriha meta tiskopriha u mbagħad tittiġġieled għaliha biex hawn tnatfu. Il-left hemisphere itnaddafa kollha. Sewwa? Interessanti ħafna da. Meta tibda tikkonvertihom metafiżikament. L-aħħar darba semmejt ukoll il-pineal gland fl-aspett ta' 12 tribù. Meta qabel ma daħlu fl-art imwiegħda, l-umanità meta qabel ma skopriet l-art imwiegħda, Mose organizza 12 tribù f'ċirku fid-deżert. U l-pineal gland fin-nofs l-arka tal-alleanza. Ma jgħidlekx il-pineal gland jgħidlek l-arka tal-alleanza. U 12 cranial nerve, il-nervituri kranjali, sewwa, li qed jiċċirkondaw il-pineal gland, dawk huma 12 tribù. Astja. Imma issa l-awtur sakru missejlek isma' dawk nervi, jew dika il-pineal gland, le, kollox moħbi, kollox mistur hemmhekk. Qed dawn is-simboli qed jitkellmu dwar il-ġisem, il-potenzi tal-ġisem. Kemm aħna ħajġekjati minn din is-sistema, kemm aħna ma nafux fil-verità minn aħna. Know thyself, and you will know God, jew gods, jew infinity. Għalhekk eżempju għetlek fil-bidu li aħna il-mewt, l-apokalissi hija l-mewtu. X'inti il-ħajja prezzjuża u jisek qed jieħdok. Minn dak l-aspetti il-ħajja għall-mewt, però mhix il-mewt ngħidu hekk il-mewt għax aħna nieħdu il-mewt minn dak il-kunċett li jismaw kif it-mewt daqshekk spiċċa kollox. Il-Kristjani jekk jemnu ħafna minnhom, però il-Kristjani Protestanti li il-Kristjani Kattoliċi iva hekk jemnu, il-Protestanti li hawn ħafna minnhom illi jippratikaw il-metafiżiku Kristjani. Ġifieri dan li qed ngħid jiena hawn knejjes Protestanti li jipprattikaw ukoll. Qed tifhem jipprattikaw ġifieri kult abjad. Jekk immorru lura Franza fis-seklu 11, sewwa il-Katari kienu Kristjani Protestanti. X'għamlet il-Knisja? Kienet taf dawn jafu affarijiet eżoteriċi illi jekk se jifirxuhom mal-bqija ta' Franza jew mal-umanità ħajkollha trabil hija mela irridhom kollha. Bħal l-Irlandiżi wkoll. Kif? L-Irlanda. X'għamlu l-Irlanda? Mhix ta' St. Patrick's meta kienu qatlu koċ nies l-Irlanda u kienu eżiljaw. Flimma seklu? Nsejt meta kien u ħafna minnhom kienu emigraw lejn l-Amerika wkoll minnhom. Fis-seklu 18 qed tajt inti? Ma nafix mhix intis fiha. Dik jiġifieri l-festa ta' St. Patrick qed jifirħu l-qtil ta' daw il-Protestanti. Okay. Infatti, il-Brittaniċi u l-Irlandiżi protestanti dawk. Ġifieri il-Knisja li taf b'dawn l-affarijiet. Għantik simbolu ieħor. Ruma xi tfisser metafiżikament? Ruma tfisser rieda, saħħa u awtorità. Ruma. Fejn impriġonaw lil San Pawl, dak li ġiew Malta? Ruma. U San Pawl xi jfisser? L-erf. Mela l-erf fejn impriġonat? Ruma. Emmijat mistur. U l-Knisja għandha biblioteka li fija 87 kilometru. Sotterranja. Fejn hu moħbi l-erf? Fejn hu impriġonat? San Pawl jirrappreżenta l-erf. Fejn hu impriġonat l-erf? Taħt l-art ġo Ruma.
Ir-rieda fejt Ruma qiegħda u dawk il-Kristjani kollha kemm huma li marru kontra l-Knisja. Kollha spiċċaw ħadin. L-Anabaptists, il-Katari, kollha ridet teqridhom u erdet ħafna minnhom. Eżempju fil-Kruċjata fis-seklu 11 kienet ġiet organizzata kruċjata biex jeqirdu il-Katari ġo Franza. F'dik l-er mela fil-Pirenis, fil-muntanji tal-Pirenis, fejn hemm Rene le Chateau u hekk ġifieri, l-aħħar fortizza tal-Katari kienet Montsegur. Hemmhekk kienet l-aħħar reżistenza ta' dawn il-Kristjani. Daw kienu jafu dawn il-prattiċi tal-Pioneer Gland ma kienux jemnu li Ġesu Kristu hu Alla. Kienu jemnu bil-Christ consciousness, imma mhux b'Ġesu li hu t-tifel tal-Alla li ħadu d-deċiżjonijiet fil-Konċilju ta' Najsija li tqabdu dawn l-isqfijiet immexxija minn Kostantinu l-ewwel. Għallu mela all right, iridu niddeċiedu issa fuq l-Eid, fuq l-Easter, meta qam il-mewt, Ġesu qam il-mewt. Dik ukoll simbolu ieħor tqum il-mewt, sewwa regeneration. Iridu niddeċiedu wkoll jekk l-lom Ġesu nagħmluhiex verġni jew le, sewwa. U rridu u kien hemm xi ħaġa oħra, kien hemm tliet deċiżjonijiet li importantissimi għall-Knisja Kattolika li jieħdu. Il-ġenna minn għalija nsejx kien. Le mhux tal-ġenna, insejx kienet l-oħra, kien hemm tlieta. Kien hemm tliet deċiżjonijiet importantissimi. Waħda minnhom kienet ta' Arius illi da kien xettiku li Ġesu mhux ħanejd Ġesu Kristu, Ġesu. Għax Ġesu seta kien il-bniedem il-karattru storiku li kien filosfu li kien twajjeb li kien qed jimxi man-nies qed jgħin kien ta' karità kbira sewwa. Jiena ma kif naqbad tgħid, ma nirriġġettax jew inkella ma ngħidx illi isma' Ġesu ma kienx jemmen, ma kienx jeżisti. Sekk milli kien hawn bniedem li kien filosfu, kien hawn ħafna filosfi dak iż-żmien. Skolli kien hawn ħafna. Allura għax dan ma setax ikun veru. Jiena ma naċċettax li dak kien jimxi fuq l-ilma li qajjem in-nies mill-mewt. Dawn kollha simboli, imma sfortunatament hawn mal-biljun Kristjani jew inkella nomina bil-Kristjani dawn tal-isem illi jemnu illi dawn huma stejjer veru. Stejjer veru. Il-filosfu kien jeżisti, għaliex le, daqshekk ġara. Infatti dan l-misilmin li ġew 300 sena wara ma jmerruha. Il-misilmin mhux Kristjani, il-misilmin Kristjani. Dak minn hemm bdew mill-Kristjaneżmu, infatti fejn hemm il-bir ta' Zamzam fejn Mekka. Zamzam. Hemmhekk l-ewwel Knisja li kien hemm depictions mal-ħajja tal-Madonna, ta' Ġesu Kristu, ta' San Ġusepp, dawk il-misilmin Kristjani. Sewwa l-offshoot mill-Kristjaneżmu. Hemmhekk tirrepeti l-istess storja fejn l-anġlu qallu tħares lura. Le ma dik ta' Ġakob. Ejwa, terġa' tirrepeti hemmhekk ukoll. X'kienet din eżatt? Insejt kien hemm ġara xi ħaġa fejn l-anġlu kien qallu tħares lura u l-ieħor ħares lura u ġew ġebel. Fil-Koran da. Fil-Koran? All right, fil-Koran. Terġa' tirrepeti l-istess ħaġa. Imma qiegħda naħseb it-timing ma jagħmilx sens. X'inhi? Ma tagħmilx sens il-ħaġa men. Għax dik kienet fl-allegorija ta' żmien Sodom u Gomorra. Ejwa, l-istess ħaġa. Għalhekk isemmuh Zamzam. Fl-istess żmien li Zamzam il-bir ta' Zamzam. Hemmhekk imorru peregrinaġġi. Ejwa, hemmhekk hemm il-Kaba. Issa nsibilek u l-batieri. Ejwa, batieli. Ta' Petra, hemmhekk hemm sistema sħiħa ġifieri li. Żgur. Hemmhekk hemm ħafna dak il-post huwa tal-ġen, jien għandi intenzjoni li mmur hemmhekk, però taf inti dan it-taqlib ta' isek tiddarras daqsxejn. Isek tiddarras daqsxejn u dawk il-postijiet għalkemm jiena għandi entużjażmu kbir biex immur lejn dawn il-postijiet l-Afganistan, l-Iran. Dawn il-postijiet mmur nara żigurazz. Kollha moħħxin imma ħabba gwerra. Ħafna affarijiet li jinteressawni immens. Hemmhekk għajxix ostja. Għalxiex. Biex jizommuna l-ura. L-ewwel net ħafna mill-evidenza ħansejħu la preistorika meqruda. Kif bdejtu titkellmu intkom? Meqruda u mhux meqruda fis-sens meqruda kisruhom, ġew meħuda. Dawn mhux se jkissru ma tarax, daqskemm il-Knisja, daqskemm ħarqu
Litteralment il-librerija ta' Aleksandrija. Ma. Xħarqu. Il-Kristjani l-injoranti jagħmlu sfreġu minna, però li setaw salvaw. Mxek. Tejt miser u jaqirdulek dak l-erf kollu, dak l-erf. Tafx qed insemmu Zoroastrianism, eżempju studju fuq l-astroloġija. Kienu avvanzati dak iż-żmien. Kienu avvanzati, stemmen, il-ermetiċiżmu. Hemm ħafna erf illi daf dawn l-iskrolli f'dawn it-tavli kont issibhom hemmhekk. Infatti meta l-Iżraeliti sabu ruħhom fil-Babilonja fl-eżilju. Sewwa, dawn ara dak li qal Mosè qed insibu hawnhekk, ma minn fejn ġabu Mosè mhux għallulu. Kif hawn dawn ma jemnux falla tagħna, kif qegħdin hawnhekk f'dawn it-tavli. Dawn dewn jaqraw huma għelix, dawk it-tavli. Mosè kien awtorità. Adam u Eva. Kien awtorità jekk vera kien jeżisti. Eżatt, imma il-Ġenesis ma kienux jafu bih l-Iżraeliti dak iż-żmien. Il-Ġenesis koprew hemmhekk. Meta infildu l-oħra jmorru fuq u l-oħra jmorru. Ir-renju ta' fuq, ir-renju ta' fuq l-10 tribujiet tar-renju ta' fuq daw kienu spiċċaw fil-kaptività tal-Asirjani. Sewwa, mbagħad il-tribu t'isfel Benjamin u Ġuda daw kienu spiċċaw taħt il-Babilonit, però daw ġew lura. Issa dik oħra, dik hemm simbolu ieħor hemmhekk. Inti tinsiex illi l-Iżrael hija l-arti mwieda. Sewwa l-arti mwieda, l-Iżrael ġeoloġika simbolikament hija l-arti mwieda, infatti l-Iżraeliti hemmhekk marru biex jieħdu l-arti mwieda, però inti qed titla' l fuq minn isfel mill-Eġittu qed titla' l fuq. Qed titla' l fuq għall-arti mwieda, tiela mal-ispina tad-dar biex tilħaq l-arti mwieda. Ġiġralhom l-Iżraeliti l-10 tribujiet ġew eżiljati meħuda u ħadu postom is-Samaritani. Sewwa, is-Samaritani, xi jfissru is-Samaritani? Għal xiex l-Iżraeliti ġew maħuda minn hemm. Bil-left hemisphere żvojta u ħadu dominju tiegħu il-ħsibijiet il-ħżiena. Ħżiena, fis-seħ ngħidulhom negattiv biex ngħidu ħżiena, negattivi, il-vizzji, l-emozzjonijiet, jinnaf l-affarijiet illi iżommuk milli tevolvi. Sewwa, mbagħad ġara il-renju t'isfel ġie meħud ukoll tribu ta' Ġuda u ta' Benjamin marru il-Babilonja fejn dawn skoprew illi hemm dawn it-testi u mbagħad reġgħu ġew lura u reġgħu bnew it-tempju. Reġgħu bnew it-tempju, però ma ninsewx illi Ġuda kienet tribu importanti ħafna. Ġuda kienet fl-arranġament ta' tribu dejjem kienet tiġi pożizzjonata n-naħa tal-East. L-East minn fejn titla' x-xemx. Ix-xemx, id-dawl, l-erf, mingħajr dawl ma tarax, idħol ġa kamra modlama. Ma' xejn, Ġesu qala di, jekk raġel għami u raġel jara titfaħħom ġo l-istess kamra, modlama it-tnejn jiġu għamijin. Però meta tixel id-dawl, dak li għami se jibqa' għami u dak li jara se jiġi jara. Qed tifhem? Jiġifieri id-dawl huwa importanti. U daw it-tribu ta' Ġuda f'koll allegorija jissemmew, importantissimi għax dawk jirrappreżentaw id-dawl. U Ġesu descendant mit-tribu ta' Ġuda u Ġesu x'inhu? Il-Christ consciousness, id-dawl, Luċifru, the light bringer, Luċifru li fetħilhom magħhom. Għalhekk hemm dik it-tilwima bejn is-satanisti ħanejdulhom jekk la ħarġet jien dejt ngħid antikristjani missa ħarbitli. L-antikristjani u l-kristjani sewwa wieħed tagħhom id-dawl u l-ieħor jitfilhom is-switch. Imma jekk inti ma wasalx sal-aħħar sal-ktib tal-Apokalissi u ma tafx għal xiex bida jistfilhom is-switch ħanejda issa u jekk tit nikkonkludu biha. Ejwa. Dik kienet fisser illi fil-bidu fil-oriġini meta nħalaq ħansemmu meta nħalqet il-koppja hemm kienet għadha immatura. Jekk inti sentik nibda ntik l-affarijiet minn issa u m'intix lesta lihom inti se tispiċċa daħna, m'intix lesta lihom ma mhux lesta lihom. Sewwa, mela allura bum tfilhom id-dawl. Issa meta jasal iż-żmien toħodha. X'ġara tefa' il-gwardja mas-siġra ħalli inti ma tagħmilx ħsara lilek innifsek m'intix ipperfezzjonata għadek hemm għadek fir-raba' dimensjoni titmut, difoll,
tinżel tesperjenza l-mewt għalhekk Alla jekk ħatiħu minna ħatmut. Għax inti issa se tilbes il-libsa, il-ġilda, il-ġisem fiżiku, il-ħajja se tilbes il-ġisem fiżiku issa, mhix se tibqa' fl-astrali, se tinżel fid-dimensjoni materjali u se tilbes il-ġilda, il-ġisem, fejn l-ispirtu issa se jiġi confined, hemm ġew, impriġonat, irid jinħasel, irid jaħdem, irid jitgħallem, irid jeduka lilu nnifsu, irid jilbes iħoss il-bart, irid jinżel iħoss is-sħana, mela litteralment il-konxu etern impriġonat ġo dan il-ġisem miskin. Issa tittalmu. Sewwa, mela meta dan il-ġisem evolva mill-Ġenesi, il-Bibja kollha sal-Apokalissi issa ġi perfected, perfezzjonat. Hemmhekk issa għandek is-siġra tal-erf tal-ħajja tista' tieħu kemm trid. U hemm ħafna il-Christ consciousness issa l-ħaqtu. U l-gwardjan l-anġlu u x-xabla tan-nar m'għadhomx hemm issa neħħihom. Għax issa tista' tieħu minnhom. Min irid jidħol fil-rivelazzjoni u jsibhom dawn. Idħol u sibhom min qed jarana. Xi jfisser dan il-kunċett simboliku. Mela inti jekk bdejt imperfett ma tistax tieħu xi ħaġa jekk m'intix lesta liha. Mhix għax Alla kattiv, tgħidek li ma tarax ħatoħda biex issir taf bħalix nafien ma tarax, le għax m'intix lesta liha. Issa ntijielek meta tkun lesta liha. Meta timmatura. Dik hija l-istorja eżatta l-istess ħaġa tal-5 ħobżiet u ż-żewġ ħotijiet. Jiena ħantik l-ammont preċiż kemm għandek bżonn u meta għandek bżonnu. Grazzi mela kif. Grazzi lilkom. Għandek dokumentarju interessanti. Iva. Li jmiss nixtieq nagħmlu fuq l-astral nifukaw iktar fuq l-astral. Kif trid, iva, dak nespandu wkoll fuq l-astral. Forsi reġgħi nixxi nagħmilha. Nispjegaw ukoll, meta nagħmlu dan il-podcast fuq l-astral, nistgħu nagħtu xi instruzzjonijiet kif jistgħu n-nies jipproteġu lilhom infushom waqt li jkun iva dik importanti ħafna. Dik li ma tgħidx kassir? U metodi kif jistgħu jagħmlu l-astral projection ukoll biex ikollhom esperjenza u rridu nagħdu nenfasizzaw ukoll dwar il-fażi li inti kif għadna kif semmejna issa jekk inti lest li tagħmilha, mhux kemm inti determinat f'moħħok, kemm inti spiritwalment lesta liha. Jekk inti m'intix lesta li tagħmilix. Mhix se tirnexxielek, jekk tirnexxielek ikollok esperjenza ħażina. ċajta. U mhijiex pjaċevoli xejn. Mhijiex pjaċevoli. Ġifieri jekk nistgħu nespandu fuq dan fil-podcast li jmiss huwa tajjeb ħafna. Grazzi Kevin. Grazzi lilkom tal-istedina tagħkom. Nirringrazzja lill-sponsors Tashmoon Caterers f'għajna 3 muffins diġà minnhom kienu vera tajbin. Trio Two Motors issibuhom Victory Street ħar Ormi għal laqwa karozzi ġifieri serħu raskom ħajqdukom ta' vjera. U il-patrickprince.com għal laqwa printers, aċċessori, filaments u ħafna affarijiet oħra. Grazzi tal-li dejjem issegwuna u tal-li stikjajtu sissa. Vera kienet podcast twila, imma ma Kevin vera tkun interessanti dejjem. Grazzi lil Kevin u grazzi lilkom kol. Thank you.